Ministru għas-Saħħa Chris Fern u l-Wib tal-Grupp Parlamentari Laburista Glenn Benningfield. Meta kont iżgħar, kont imrobbi f'ambjent fejn kienu jgħiduli in-naħa tal-Partit Laburista hemm il-ħamalli, hemm min jobotkom, hemm min ma jiflaħx illi jara l-Partit Nazzjonalista ikun fil-Gvern. Illum ir-realtà hija totalment differenti għaliex ma' żmien tallimt illi jien qiegħed fuq in-naħa tajba tal-istorja u tal-politika. Mhux qed ngħid il-Partit Laburista jew il-Partit Nazzjonalista huma perfetti. Iżda meta tiġi biex tara l-umanità li ssawwar il-politika tal-Partit Laburista, nippreferi noqgħod mal-Partit Laburista. U l-eżempju ħareġ propju l-bieraħ fuq Net Television. Isimgħu daqsxejn. U partit li għandu kanser. U partit li għandu kanser jitkellem Lewis Gallia, il-moħħ wara r-riformi tal-Partit Nazzjonalista li ħafna nies nesew. Li dan kien ukoll uffiċjal tal-istituzzjonijiet Ewropej, mhux biss ex-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, li biex jattakka lill-avversarju politiku tiegħu irid jgħid il-Partit Laburista għandu l-kanser. Lewis Gallia kien awditur fil-Qorti Ewropea. U la darba daw l-affarijiet jaslu fil-Qorti Ewropea u fl-istituzzjonijiet Ewropej u bat naraw min għandu kredenzjali demokratiċi. Lewis Gallia ma waqafx hemmhekk, kieku tajti kienet l-żelqa tiegħu li jitkellem dan il-mod, ma kienx, isimgħu. Tista' ħafna treatment u tagħmel ħafna affarijiet, imma marit, partit marit. Partit marit ikompli idaħħal l-istallet. Però tal-boħra ma kienx żball, ma kienx żelqa ta' kelma, ikompli elabora, isma' kif jitkellem fuq il-poplu Malti. Kulħadd ġie iddrogat u kulħadd ġie illoppjat. Id-drogati u l-lupjati mhux biss għall-poplu, iżda anke l-mexxejja politiċi u x'hekk, Dr. Gallia. Il-mexxejja tan-nies ukoll huma drogati u llupjati u forsi mixtrija. Id-drogati, il-lupjati, mixtrija. Insomma, din hija il-kantalina illi biha il-Partit Nazzjonalista irrid ipprova jwassal il-messaġġ riformista tiegħu. Mela fuq dawn il-noti, jiena sa niftaħ minn issa il-linji tat-telefon għal kontribuzzjonijiet tagħkom bris il-Partit Laburista, il-partit fil-Gvern li huwa l-aħjar illi hemm biex iserraħlek moħħok biex nispal daw ma jarawx Kastilja. Tlana direttur. U partit li għandu kanser. Tista' ħafna treatment u tagħmel ħafna affarijiet, imma marit, partit marit. Kulħadd ġie iddrogat, u kulħadd ġie illoppjat. Il-mexxejja tan-nies ukoll huma drogati. Kanser, partit marit, drogat. Maratona ġbir ta' fondi. Għal donazzjoni ta' 15 euro, ċempel fuq 5170 2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċempel fuq 5180 2036. Għal donazzjoni ta' 50 euro ċempel fuq 5190 2060. Jew SMS b'donazzjoni ta' 6 euro u 99 ċentesmu fuq 5061 8900. Tista' wkoll iċċempel fuq il-Pledge Line fuq 2124 2620. Fissem il-Partit Laburista ngħidulek grazzi. Grazzi Minissa, fismi, fissem it-tim kollu wara dan il-programm kif ukoll il-volontira kollha tal-Partit Laburista li din impenjati biex irċivu telefonati tagħkom biex jilqgħu id-donazzjonijiet tagħkom. Se nkunu qed nagħmlu kollegamenti mal diversi distretti elettorali fejn il-lejla se nagħmlu distrett l-ewwel distrett fejn hemmhekk nkunu Belt Valletta, fejn hemmhekk ikun hemm il-kumitati li se jinġabru kollha fil-Belt Valletta biex imbagħad nagħmlu naraw kemm qed inġabru fondi bris il-Partit Laburista. Se jkollna wkoll is-sindki tagħna illi se jkunu ta' kuljum magħna hawnhekk flimkien ma' Nolan Cavalieri li nsaf fil-studju ieħor bis-swit tiegħi fejn hemmhekk imbagħad se niltaqgħu ma' sindki. Iftakru wkoll illi wara dan il-programm hemm l-aħbarijiet u nerġgħu nkomplu b'aktar programmi, b'aktar informazzjoni u b'aktar kummentarju politiku. Merba llejla lid-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern u l-Wib tal-Grupp Parlamentari Laburista Glenn Benningfield. Serata tajba lilkom. Ġimgħa impenjattiva ħafna għall-Partit Laburista u xtaqtek li tagħmel l-appell tiegħek għad-donazzjonijiet bris il-Partit Laburista dejjem niftakru partit fil-Gvern. Karl, għadek kemm semmajt il-numru ta' clips tal-ex Ministru Nazzjonalista, l-ex Speaker, l-ex
awditur fuq il-qorti tal-Awdituri Ewropej. Tkun President? Louis Gallia, Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonista, ex-Segretarju Ġenerali tal-Partit. U llum dak il-persuna li kellu jmexxi r-riforma fil-Partit Nazzjonalista. Illi qal dal-kliem. Il-Partit Nazzjonalista marit, jmexxi l-Lupjati, mhux qed ngħidu jien, qed jgħidu Louis Gallia, Partit Nazzjonalista bil-Kanser, mhux qed ngħidu jien. Laburista, qed jgħidu Louis Gallia. Dana x'ifisser? Ifisser illi llum aħna għandna nafuha u issa jafaw u jafa għal-poplu kollu illi il-Partit Laburista huwa l-unika partit illi jista' imexxi dan il-pajjiż. Ġifieri immaġina inti kieku ma kienx hawn esponenti fil-Partit Laburista illi huma ta' ċertu kalibru, sitwazzjonijiet ta' kuljum immanka f'daw l-aħħar xhur issa meta kellna din il-kwistjoni tal-Covid, x'kien jiġri mill-pajjiż. Jiġifieri immaġina inti il-Partit Nazzjonalista jidher illi abdika kompletament milli imexxi l-pajjiż. Issa pajjiż mhux Malta biss, kull pajjiż fid-dinja, kull soċjetà fid-dinja, kull organizzazzjoni għandha bżonn nies li jkunu fit-tmun tagħha, illi jmexxu, illi jieħdu deċiżjonijiet, illi jiddeċiedu id-direzzjoni li ħajju l-pajjiż, li jagħmlu l-liġijiet, illi fejn ma jkunx hemm qbil fl-aħħar mill-aħħar jieħdu linja u dik il-linja jimxu fuqha. Aħna pajjiżna nemmnu fid-demokrazija, ilna snin twal nemmnu fid-demokrazija u l-mexxej jkunu magħżula mill-poplu u jirrispondu lill-poplu u jitneħħu il-poplu. Imma il-proċess tagħna jimxi għax ikun hemm mill-inqas żewġ partiti b'saħħithom illi tnejn joffru alternattiva. Illum m'għandniex. U m'għandniex mhux tort tal-Partit Laburista. Tort dekadenza fil-Partit Nazzjonalista. Tal-Partit Nazzjonalista li qed tisparixxi tant li anka esponent qawwijin fih tilfuqa. M'għandhomx qegħdin jaraw li l-Partit Nazzjonalista jista' jkun alternattiva għall gvern li qegħdin fih. U allura tpoġġi responsabilità ħafna akbar fuqna, illi aħna rridu nkomplu nieħdu dal-pis għax huwa pis fuq spallejna, irridu nkomplu nagħtu d-direzzjoni lill-pajjiż, irridu nkomplu nieħdu deċiżjonijiet anke deċiżjonijiet li bsin, imma rrid jibqa' jkollna l-ewwel nies l-istruttura tal-partit warajna. Għax il-partit bidel matul iż-żmien aħna din is-sena f'Ottubru nagħlqu l-100 sena ta' storja tagħna. M'għadux l-istess partit li bdejna, il-valuri għadhom l-istess. Ma partit l-istruttura għandna bżonn l-istruttura warajna u għandna bżonn is-sapport tal-poplu. U dan il-ġimgħa iva, hekk qegħdin nagħmlu, qegħdin nitolbu il-pubbliku ġenerali, il-Malti. Skont l-udjenza li jkollu. Skont l-udjenza li jkollu u skont klikka ta' politiċi li ma jaqblux miegħu u li jekk ma jagħmilx kif jgħidu huma ikollu l-giljottina fuq rasu illi jisfidu ċaħ. Ġifieri dak il-kuntest illi qal illi kien qed jitkellem fih Louis Gallia li rridu ngħidu wkoll li jrid isir il-President ta' Malta. Kien hemm ċertu żmien u mbagħad spiċċa anke bħala premju ta' konsolazzjoni kien Lorenz Gonzi kien għamlu speaker. Kien għamlu speaker u mbagħad wara kien bagħtu l-Lussemburg. Aħna qegħdin hawnhekk illum bdejna din il-kampanja ta' ġbir ta' fondi għaliex aħna għandna minkejja dak kollux minkejja dak kollu illi jingħat u għalkemm aħna il-partit fil-gvern aħna xorta nibqu il-partit ta' kontra l-establishment fil-pajjiż, xorta nibqu l-partit l-aktar attakkat. Aħna meta wieħed joqgħod jifli bil-kwit il-ġurnali, pereżempju, isib illi meta nkunu fl-oppożizzjoni jattakkawna u meta nkunu fil-gvern jattakkaw. Ma aħna allura permezz tas-sosten tan-nies tal-familji li qegħdin naħdmu għalihom għandna bżonn is-sosten finanzjaru biex inkomplu inwasslu il-messaġġ tagħna. Il-messaġġ tagħna jasal kif wasal fiż-żewġ elezzjonijiet illi saru preċedentement fl-2013 u fl-2017 imma mhux biżżejjed illi jasal il-messaġġ. Il-messaġġ tagħna jasal għax fih is-sustanza, għax fih l-idejat, għax konna fl-2013 gvern alternattiv għaliex fl-2017 konna l-uniku għażla tal-poplu Malti. Kif għadna l-uniku għażla illum. Imma kif għadna illum l-uniku għażla għall-poplu Malti. U għalhekk aħna jkollna bżonn minn żmien għal żmien nduru fuq il-poplu Malti, nduru fuq is-sostenituri tagħna biex permezz tal-għajnuna finanzjarja tagħhom
aħna nkunu nistgħu nimmontaw il-kampanji, nkunu nistgħu anke nippreparaw għall-kampanji li ġejjin u din il-ġimgħa dak li qed nagħmlu jiena minn hawnhekk minn quddiem nirringrazzja lil dak kollha li diġà taw, lil dak kollha illi se jkunu nirringrazzjaw il-Manuel Kuxkiri, nirringrazzjaw ħafna lil ħaddiema u meta qed ngħidu lil ħaddiema qed ninkludi il-mijiet ta' volontira li għandna fil-lokalitajiet madwar Malta. Fosthom l-uffiċjali fid-distretti, il-kumitati. Kulħadd Karla li ma Mela, permettu li ftit, sinjuri. Mela, sinjura, ħanurikom, il-numri tat-telefon għal 15 euro, id-donazzjoni tista' ssir bit-telefonata 51702053. Donazzjoni ta' 25 euro, 51802036. 5 euro, 51902060. Bl-SMS li għandu valur ta' 6 euro u 99 ċentesmu fuq numru 50618900. Hemm ukoll il-numru għal pledges li huwa 212-242-620. Il-numri huma hemmhekk qed taraw fuq l-iskrin tagħkom ukoll biex jgħinukom, imma għal min ma setax jara l-numri qedtilkom u se nerġa' nirrepetihom. Mela, ħaninżel daqsxejn għand Nolan Camilleri fl-istudio li għandna isfel. Insellimlek sera tajba Nolan minn għandek miegħek. Insellimlek Karl qiegħed hawnhekk ma' konsilliera u sindki minn diversi lokalitajiet ġewwa Malta. Hawnhekk serraħ rasek illi qegħdin impenjattivi ħafna. Jiġifieri għaddejjin it-telefonati għadhom ma waqfux minn xejn bdejt tiftaħ il-linji tiegħek hawnhekk ħerqana nilqgħu donazzjoni tagħkom li qegħdin isseguna. Nolan, inti żagħżugħ, appellu wkoll għall-parteċipazzjoni taż-żgħażagħ f'dan il-ġbir ta' fondi. Iż-żgħażagħ għandhom rwol importanti ħafna fil-Partit Laburista, bħalissa qed jarawna wkoll. Ekku Karl, iż-żgħażagħ dejjem kienu strumentali għall-partit. Partit ħaj għandu iż-żgħażagħ fiħdanu. Għalhekk iż-żgħażagħ għandhom jenaqdu magħna, dawk iż-żgħażagħ li forsi għadhom m'għamlux l-ewwel pass għandhom jiġu u jenaqdu magħna. U dawk iż-żgħażagħ li qegħdin jaspiraw forsi l-ewwel pass ikun diffiċli, imma serraħ rasek illi din il-ħajja pubblika tista' tagħti ħafna frott lis-soċjetà. Għalhekk l-appell tiegħi huwa wieħed ċar u sempliċi illi naqbdu u tagħmel l-ewwel pass iż-żgħażagħ kollha li tintereshom il-ħajja politika. Mela, qabel ma naħallik għall-kollegament ieħor, tgħidilna minn għandek mistednin hemmhekk. Għandi l-Oliver minn Ħalbalzani jgħat jirrispondi telefon bħalissa, għandi l-Adrian minn San Ġiljan u għandi l-Joseph sindku ta' Birżabuġa. Grazzi ħafna, Joseph huwa magħruf ukoll ħafna sindku l-iktar wieħed mill-iktar popolari u li għandna ġo Malta. Mela, niġi miegħek malajr minn hawn ftit ieħor, grazzi ħafna. Staqt li nfakkar l-telespettaturi għax kollox jitpoġġa f'kuntest. Hawnhekk qed titkellmu fuq politika. Partit politiku, partit li huwa fil-gvern, u rajna kif imxejna bħala gvern f'dak li għandu xaqsam ma' treġija ta' pajjiż f'mument importanti ta' sfida. Minkejja kollox irnexxinna nirbu kontra l-għadu ta' COVID-19. U l-gvern ħareġ bi pjan ta' riġenerazzjoni ekonomiku li ħadd ma rabħalu la f'Malta, la fl-Ewropa, kważi kważi f'diversi irkejjen kontinenti madwar id-dinja. Araw daqsxejn x'taqkom il-gvern. Mela Glenn, dan huma r-raba minn sensiela ta' pakketti li kienu mirati bl-iskop li jkunu jibbenefikaw minnhom minn negozji u l-ħaddiema Maltin u Għawġin. Huwa ir-raba pakkett ta' għajnuna finanzjarja wara li għamilna kienna budget irridu ngħidu wkoll li aħna qegħdin f'nofs is-sena u għadna qegħdin ingawdu mill-effetti pożittivi tal-aktar budget soċjali li qatt tippreżentajna. Ġifieri kellna budget soċjali, budget ieħor mingħajr taxxi għal din is-sena u dan huwa r-raba pakkett finanzjarju ta' 900 miljun
euro illi qed ikunu injected fl-ekonomija tagħna biex għadha jkun aħjar għax il-kelma riġenerazzjoni hija sabiħa. Jiena nuża ħafna responsabbli mir-reġenerazzjoni tal-kottonera. Imma diversi il-kelma riġenerazzjoni tista' tieħu diversi forom. Illum wasalna fil-punt fejn għandna bżonn nirriġeneraw l-ekonomija wara il-waqfa biex ngħidu hekk illi kellna f'diversi setturi u naħseb illi dan huwa l-aħjar pakkett. Aħna stajna nagħmlu ħafna iktar, stajna nagħtu illum raħas il-petrol u d-diesel pereżempju raħas b'7 ċentesmi. Stajna nraħsuh b'20 u 25 cents, imma f'dan il-moment stajna nraħsuh b'7 cents. Għalfej tajna, u xortu ruħ sostanzjali, stajna natu flok 100 euro voucher, stajna natu 200 u 500 l-kulħat, imma mbagħad ma konniex inkunu biżejja taqlin, u allura dak li flaħna natu llum, għax dik hija differenza li mhux biss inti ma tonfoqx aktar milli missa ma tonfoq dak illi tista' f'dan il-mument taffordja biex ngħidu aħna stajna naffordjaw dan il-pakkett finanzjarju ta' 900 miljun euro li hu pakkett finanzjarju sostanzjali qed nitkellmu fuq diversi miżuri li ħabbarna, però hemm ħafna miżuri, il-miżuri l-aktar popolari huma dawn tal-voucher tal-petrol u tad-diesel hemm ħafna miżuri li qegħdin jolqtu ħafna setturi. Aħna xtaqna mill-ħin nolqtu lil kulħadd u l-mira tagħna li nolqtu l kulħadd. Hemm min se nolqtuh direttament u hemm min se nolqtuh indirettament, imma l-mira ħħarija tagħna hi biex bħala pajjiż b'mod in ġenerali għada ikun aħjar millum. Mela, il-Prim Ministru tkellem ukoll fuq television il-bieraħ fejn kien intervistat mill-ġurnalisti u tkellem mod miftuħ rigward l-istrateġija tiegħu tal-Gvern rigward kif se jmexxi lil Malta lejn din ir-reġenerazzjoni tal-ekonomija u mhuwiex biss dak li rajtu ftit tal-ħinilu, mhumiex biss dak l-inċentivi li rajna illi se jintbagħtu fid-djar mill-kontijiet tal-enerġija, il-kirjiet li se jieħu ħsieb il-Gvern għal negozji, mhux biss il-vouchers. Però hemm oħrajn, isimgħu. Ċentiv primarju tagħhom, lan primarju tagħhom huwa wieħed illi jinċentiva n-negozji tagħna u l-ekonomija tagħna, imma fl-istess waqt dan sar billi iva gawdew in-negozji fuq naħa, minn naħa l-oħra gawdew ukoll il-konsumatur, il-persuna fil-faxxa l-medja tas-soċjetà tagħna, fil-faxxa tan-naħa ta' isfel, iva aħna ma nistgħu qatt ninsew li aħna gvern soċjalista ta' ruħ soċjalista. U b'dik il-nota li aħna gvern soċjalista b'ruħ soċjalista, il-Prim Ministru qed jimmira għal aktar il-qudiem. Fil-ġranet li ġejjin se nkomplu nniedu wkoll numru ta' inċentivi biex inħajru lin-nies jidħlu l-belt biex nagħmlu niffaċilitaw id-dħul tan-nies fil-belt fosthom dawk li jirrelataw miżuri li jirrelataw dwar trasport, dan huwa l-mod kif wieħed iħares. Ja sitwazzjoni unika u tagħmel gauging tal-mod kif jevolvu l-affarijiet minn ġurnata l-oħra. Deputat Prim Ministru. Jiena nitkellem ħafna mal-kollegi tiegħi, ministri u nies fil-gvern f'ħafna pajjiżi fl-Ewropa u l-barra mill-Ewropa. Nista' nassugurak ma' kull ministru li nitkellem u daw l-aħħar ġimgħa tkellimt naħseb ma' xiklet il-ministru għal raġunijiet differenti. Ħadd minnhom ma jitkellem bħalma qed nitkellmu aħna fuq kif qed naraw u kif ħankomplu naraw l-ekonomija tagħna tikber. Ħafna ministri għadhom qed jaraw id-diżastru tal-Covid li għadu għaddej ġo pajjiżhom, ġifieri jataw pajjiżi fejn għadhom qed iħokku rashom kif ħajħorġu minnha medikament il-problema tal-coronavirus. Ministri oħra qegħdin jaraw kif ħajnaqsu l-impatt negattiv illi għandha u kellha l-pandemija, mhux kif bħalna ħankomplu nkabru. Ġifieri aħna qegħdin nitkellmu kif irridu naraw l-ekonomija tagħna komplet tirġenera, kif irridu naraw illi nkomplu noħolqu aktar impjiegi, illi nkomplu nagħtu aktar inċentivi biex in-nies jonfqu, biex ikun hemm aktar nies li jitlu l-belt, biex ikun hemm aktar nies li jmorru fil-ħwienet, biex ikun hemm nies aktar illi jmorru fuq vaganza. Pajjiżi oħra qegħdin jaraw jew kif ħaj jiġġieldu b'mod il-pandemija li ħanna ħelibnija ġimgħat ilu, jew kif ħajaraw ħajnaqsu l-impatt qawwi li tkun hemm fuqhom. Ġifieri aħna irnexxielna naslu f'dan il-punt għal żewġ raġunijiet. Ir-raġuni il-medikament qasam tas-saħħa konna b'saħħitna u ħadna d-deċiżjonijiet bil-għaqal u l-poplu
reaġixxa u koopera u kolabora u għax għandna u kellna l-ekonomija tagħna diġà b'saħħitha. Kieku ma kellniex dawn iż-żewġ pilastri, kullum qegħdin hawnhekk. Jew għandna qegħdin nikbu n-nies li mitulna u li qed għandna l-isptarijiet tagħna mimlijin nies morda. Jew qegħdin noddu il-tifrik illi ħallit waraja dil-pandemija. Bħalma qegħdin jiġri f'ħafna pajjiżi. Nerġa' ngħid, jiena dil-ġimgħa tkellimt 25-30 ministru. Ħadd minnhom mhu qiegħed iħares lejn il-futur. Bottimizmu. Għazbis ta' taħarsu lejn xarej tliet xhur oħra, għawdin jaraw se jiġri għada, se jiġri pitada. Ġifieri aħna nistgħu nippjanaw u nistgħu ngħix kellna dawk iż-żewġ pilastri kbar. U tajjeb, ġifieri il-poplu tagħna għandu biex ikun kburi, li aħna pajjiż xkejken imma rnexxinna nagħmlu dak li pajjiż kbar. Tikkarantixxu sarħan il-moħħ. Ma din aħna jiena Karl ngħidha mill-bidunet. Aħna dejjem kienu jgħidulna, anke forsi biex ċajtaw il-kollegi tiegħi u anke Glenn meta nsifru, jgħidulna intkom il-Maltin mitkom ġixxiplinati. Anzi, kultant wessawa min-naħa ta' fuq tal-Ewropa jgħidulkom il-Mediterrani ma tagħmlu xejn, tħobbu titażnu u ma tobdux il-liġijiet, kulħadd jagħmel li jrid, li jfettillu. U kien ħafna nies li jagħmluha. Però f'dawn l-aħħar 4 xhur meta ġejna s-siju aħna urejna l-verità aħna pajjiż il-liba, kapaċi nieħdu d-deċiżjonijiet, kapaċi nagħmlu sagrifiċċji fejn hemm bżonn u kapaċi nieħdu sib xulxin. U naħseb dik kienet waħda mill-ikbar raġunijiet tas-suċċess li kellna. Għad irridu nibqgħu nieħdu sib xulxin, għad għandna bżonn li nibqgħu viġilanti anke min-naħa medika u ekonomikament iva rridu nkomplu ngħinu xulxin, rridu nkomplu nuru fiduċja f'xulxin, nuru fiduċja fin-negozji tagħna, nuru fiduċja fl-ekonomija tagħna, nuru fiduċja fil-min joħloq l-impjiegi biex ikomplu joħloq l-impjiegi, ħalleħe nkomplu nikbru flimkien bħala pajjiż u jiena ngħid bħala partit ukoll. Ħanna l-slogan jew l-għajta li qegħdin nużaw għal din il-kampanja ta' dawn il-ġranet hija nkomplu niġġeddu. Partit ta' 100 sena, imma partit li qatt ma beża mit-tiġdid, anzi dejjem niġġeddu. Ma ħanniex kuntenti li erbaħna żewġ elezzjonijiet wara xulxin, ma ħanniex kuntenti li l-oppożizzjoni llum tħares u ma ssibiex. Aħna rridu nkomplu niġġeddu biex nkunu preparati għal għada, għal pitada, għal ġimgħa li ġejja, għax-xahar li ġej, għas-snin li ġejjin. Ironikament il-Partit Nazzjonalista jgħid li qed jgħaddi minn proċess ta' tibdil u ta' tiġdid. Fil-fatt jagħmlu pass l qudiem u 4 passi inti tgħid 4 passi lura. Ingħatlek 100 lura. Aħna ma nibżgħux niġġeddu. Però rridu sosten tan-nies, irridu l-appoġġ tan-nies, irridu li n-nies jifhmu li aħna kultant irridu nieħdu sagrifiċċji u kultant irridu ngħidu affarijiet li mhux dejjem jinsemgħu sbieħ, imma naħseb ir-riżultati. Irnexxinna nwaslu jikkonfermaw kif aħna kapaċi nieħdu deċiżjonijiet tajbin, laqlin u kif għamilna f'dawn l-aħħar xhur, irridu nkomplu nagħmlu fix-xhur u fis-snin li ġejjin. Grazzi ħafna Deputat Prim Ministru. Mela, qed tarawh inkomplu niġġeddu dak huwa il-messaġġ li l-Partit Laburista qed iwassal lilkom u huwa messaġġ ukoll ta' kuraġġ lilkom li skopru li tkomplu tikkontribwixxu biss il-Partit Laburista. Però flimkien ma inkomplu niġġeddu, il-Partit Laburista bħala gvern issa qed jiggarantilek għada aħjar. Isimgħu il-Prim Ministru. Għada aħjar mill-lum, pitada li huwa aħjar minn għada u qed ngħixu mument illi verament huwa sabiħ wara 3 xhur illi kien hemm ħafna fejraw tiħil qalb. Illum qegħdin naraw id-dawl, qegħdin naraw dawl li huwa b'saħħtu ħafna l-futur ta' pajjiżna hija ħalli flimkien inkomplu naħdmu kif ħdimna f'dawn l-aħħar 3 xhur f'spirtu ta' għaqda nazzjonali, fi spirtu fejn verament inħobbu lil Malta, fejn inħobbu lil Għawdex verament nemmen li hemm futur sabiħ għal Maltin u l-Għawċin kollha. Mela, se nieħu pawża ta' ftit minuti ta' pariri kummerċjali. Kif niġu lura, se nkomplu nitkellmu mal-mistednin tagħna. Se nagħmlu kollegamenti mal-istudju fejn hemm is-sindkiet jieħdu telefonati tagħkom. Se nagħmlu kollegament mal-Belt Valletta fejn hemmhekk l-ewwel distrett, il-lokalitajiet li jagħmlu l-ewwel distrett se jkunu qegħdin jiġbru bħala kumitati jippreżentaw il-ġbir tagħhom. Però għad fadalli ħafna x'nirrakkontalkom għaliex il-Partit Nazzjonalista l-avversarju politiku għadu ma qatax qalbu illi juri il-kuluri vera tiegħu. U għandi xnurikom ta' inkluż Delija li dal-għoddu għel fit-trafik tefa' ritratt biex jgħid taraf fiex wasalna u mandunax li 4 metri qoddim kien hemm accident ta' traffiku.
ma kellux il-Karola Kwelina biex jiftaħlu triq, niltaqgħu ftit ieħor. U partit li għandu kanser. Tista' ħafna treatment u tagħmel ħafna affarijiet imma marit, partit marit. Kulħadd ġie iddrogat, kulħadd ġie illoppjat. Il-mexxejja tan-nies ukoll huma drogati. Kanser, partit marit, drogat. Maratona ġbir ta' fondi. Għal donazzjoni ta' 15 euro ċempel fuq 5170-2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċempel fuq 5180-2036. Għal donazzjoni ta' 50 euro ċempel fuq 5190-2060. Jew SMS b'donazzjoni ta' 6 euro u 99 ċentesmu fuq 5061-8900. Tista' wkoll iċċempel fuq il-Pledge Line fuq 2124-2620. Fissem il-Partit Laburista ngħidulek grazzi. Tired of cleaning up? House cleaning, office cleaning, window washing, commercial cleaning, and much, much more. Bad Boy Cleaners. Sylvia Bazaar, mattresses and more. Sufanijiet tal-aqwa kwalità, stili u isin varjati li jinħadmu f'materjal differenti bħal ġilda, microfiber u f'kuluri varjati. Ħafna mis-sufani huma attrezzati b'recliner manwali jew nkella electric għal kumdità tagħkom. Għażla kbira ta' sofa beds heavy duty ta' kull għamla u materjal. Pultruni motorizzati b'żewġ muturi bil-powerlift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Ejja għand Fair Deal Furniture għal delivery immedjata fuq ħafna modelli għax għand Fair Deal Furniture issib kollox in stock. U partit li għandu kanser. Tista' ħafna treatment u tagħmel ħafna affarijiet imma marit, partit marit. Kulħadd ġie iddrogat, kulħadd ġie illoppjat. Il-mexxejja tan-nies ukoll huma drogati. Kanser, partit marit, drogat. Maratona ġbir ta' fondi. Għal donazzjoni ta' 15 euro ċempel fuq 5170-2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċempel fuq 5180-2036. Għal donazzjoni ta' 50 euro ċempel fuq 5190-2060. Jew SMS b'donazzjoni ta' 6 euro u 99 ċentesmu fuq 5061-8900. Tista' wkoll iċċempel fuq il-Pledge Line fuq 2124-2620. Fissem il-Partit Laburista ngħidulek grazzi. Mistenilkom għal darbohra, fit-tieni parti tal-programm speċjali tagħna fil-Maratona ġbir ta' fondi bris il-Partit Laburista din taraw il-filmati live permezz ta' drone il-Belt Valletta, dak huwa daħla tal-Belt Valletta hemm ċaqliqa tan-nies ukoll anke jekk hija ġurnata mimlija rieħ ukoll hemm xorta waħda hemmhekk qegħdin jinġabru n-nies għal dak li nġaqsam mal-ewwel distrett u se naqgħod issa ma' Anton Falzon li jinsab fil-Każin jew iċ-ċentru Laburista tal-Belt Valletta. Nsillimlek Anton. Tal-Belt Valletta ninsabu propju fid-daħla tal-Belt Valletta rib il-Parlament. Belt Valletta ninsabu propju fid-daħla tal-Belt Valletta rib il-Parlament. Biswit il-Parlament ta' Malta, aħna ninsabu hawnhekk biex minnaħa tagħna wkoll nagħtu semna ġejna fl-ewwel distrett, ninsabu fil-Belt Kapitali għandna diversi ħbib tagħna minn diversi kumitati. Is-soltu il-kumitati jiġu huma jagħtu
il-fondi biex ngħidu hekk għall-Partit Laburista, ma dit darba l-Partit Laburista aktar viċin tagħkom qed idur il-lokalitajiet u dak li se nagħmlu propju matul din il-ġimgħa. Miegħi illum għandi il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista, Sur George Azzopardi, grazzi li qed magħna hawnhekk. Għanna u koll il-President tal-Partit Laburista, Daniel Mikallef, u anki għandi l-Viċi President tal-Partit Laburista, Louis Gatt. Maħħom ħankunu għedina unek biex natu merħba l-kumitati lokali ta' dan id-distret. Infakrukom għedin il-Belt Valletta, allura ħaniltaqaw mal-kumitati tal-ewwel distret. Nibdew mill-ewwel biex nilqaw magħna il-ħbib tagħna mill-Belt Valletta. Magħna għandna lil-Daniel Bianco u anki lil Diakono, skużani, u anki l-John Bonaci, Daniel Diakono u għal-kaxxir tal-Belt Valletta, is-somma li ħatati l-Partit Laburista. Fissam il-Komitat ġbarna s-somma tal-1600 minn antivisidenti Beltino anka tal-ħujni tenuna ċerta waħda f'da żminijiet. Ekku, grazzi mill-qalb tas-sem tagħkom, napprezzaw li inaqattu magħna hawnhekk. Naturalment, aħna nħeġġu lilkom li din is-seguna minn djarkom biex intom ukoll tagħtu semkom brisq il-Partit Laburista tafu. Il-Partit Laburista jrid jibqa' partit relevanti għalhekk inkomplu niġġeddu għalhekk dik it-tema. Nilqgħu magħna issa l-ħbib tagħna mill-Furjana għandna lis-Sindku il-Sinjura Davina Sammutħili li hija wkoll uffiċjal tan-nisa fih dan il-Kumitat tal-Furjana. Davina, inni ma narak, qabel konna niltaqgħu waqt l-aħbarijiet bit-taqsima sport. Ekku, ma ovvjament il-taqsima sport imbidlet għal dak li illum u allura ftit jowis il-xogħol tagħna nbidel ukoll. Jiena min-naħa tiegħi nippreżenta s-somma ta' 1195 mill-komunità Furjaniża dorna il-bib Furjaniż u għalhekk nixtieq nippreżenta somma żgħira iżda bla dubju mill-qalb. Għannom tal-Partit Laburista, grazzi Furjana, napprezzaw immens is-sem tal-Furjaniżi li taw ukoll lotjiet tagħhom bris il-Partit Laburista it-triq il-qudiem biex nibqgħu relevanti għalhekk inkomplu niġġeddu. Nilqgħu magħna issa il-ħbib tagħna mill-Marsa, is-Sur Joseph Sherry li huwa segretarju u miegħu għandna lil Michel Sherry li tama li ma żbaljatx il-kunjom. Mela, proset. Mela, forsi tgħidilna ftit min-naħa tagħkom il-Marsa. Mela mill-lokalità tal-Marsa ġbarna somma ta' 1650, nagħmel appell tiegħi lill-Marsin kollha biex il-minadu ma tax jagħti lill-Partit Laburista. Il-Partit Laburista fil-Gvern dejjem kien dak il-partit li talura lill-poplu tagħna. Jekk wieħed iħares lejn is-sitwazzjoni straordinarja li għaddejna minnha wieħed jista' jifhem eżatt dak li jiena qiegħed ngħid. Napprezzaw, grazzi mill-qalb għannom tal-Partit Laburista, is-sem tagħkom matul din il-maratona. Nilqgħu magħna issa l-ħbib tagħna il-Ħamruniżi. Għandna magħna lil Silvana Civelli u anki lis-Sur Mario Caruana. Grazzi li ġejtu hawnhekk magħna. Minnaħa tagħkom. Mela, minnaħa tagħna s-somma hija ta' 6500, parti minna sosten mill-iskema u parti l-oħra l-maratona ġbir ta' fondi. Nirringrazzja li residenti Ħamruniżi li dejjem insibuhom ta' appoġġ, xtaqna nilħu lil kulħadd imma l-Ħamrun naqra kbir u anke mħabba tal-COVID-19 kellna naqra ta' problema żgħira imma naħseb kienet somma sostanzjali. U grazzi wkoll lill-kollettura li kienet magħna wkoll lill-Kunsilliera Cynthia Tomasolo. Nsellu għalija wkoll minnaħa tagħna ħajr lilkom il-koll. Intom li għedin is-seguna minn djarkom ukoll tistgħu naturalment inħeġġukom biex tagħtu semkom għall-Partit Laburista. Intom għandkom in-numri tat-telefons anki fuq l-screens tat-televiżjoni. Il-qofol se jkun il-ħadd li ġej. Nibdew ukoll inħeġġu lilkom biex tagħtu semkom għall-maratona tal-Partit Laburista. Imorru tal-Pjetà magħna għandna lis-Sur Charlie Grek li huwa il-President tal-Kumitat. Grazzi li ġejtu hawnhekk. Min tal-Pjetà x'tajdulna? Nixtieq nirringrazzja residenti tal-Pjetà u Gwardamalġa tal-donazzjoni tagħhom. Is-somma miġbura hija 2266. Grazzi immens. Is-Sinjur jismu? Tony Tewma. Tony Tewma, grazzi li qiegħed magħna propju hawnhekk ukoll. Imorru Santa Venera, nilqgħu magħna bi pjaċir lis-Sur Mike Pace li huwa l-kaxxier tal-Kumitat tal-Partit Laburista. Sur Pace. Pala kaxxier ġbarna u l-Kumitat kollha għamilna ġabra mhux ħażin ta' 838. Proset tassew, grazzi mill-qalb. Mela,
Napprezzaw lill-komitati tal-ewwel distrett li naqdu propju magħna hawnhekk fil-Belt Kapitali, il-Belt Valletta. Nilqgħu magħna lill-Ministru tal-Kultura li oġbu wkoll jiraqat magħna f'din ix-xandira diretta. Ministru, kif inti? Tajjeb, inti tajjeb? Aħna tajbin, qegħdin nitpaxxew anki b'dak li għamel il-Belt Valletta fejn il-kultura tispikka biex ngħidu hekk hawnhekk. Sforz nużaw il-kultura bħala mezz biex nirriġeneraw l-attività ekonomika ġewwa l-Belt Valletta, l-Belt Kapitali, għax nagħmlu hekk tirriġenera l-Belt Kapitali u mbagħad mod awtomatiku tirriġenera l-pajjiż kollu. U dawk huma l-isforz li qed nagħmlu llum u bħalissa. Jiena peress li daw id-distrett tiegħi wkoll ħadd l-okkażjoni li s-segretar privat tiegħi, ġifieri s-segretarju u nies li jaħdmu miegħi fis-segretarjaġġ, għamilna ġbarna u għamilna ġabra u antik somma ta' 500 euro. Napprezzaw immens, grazzi ħafna. Grazzi lill-Ministru tal-Kultura, Jose Herrera, li qiegħed magħna propju hawnhekk fil-Belt Valletta. Minnaħa tagħna issa wkoll ħanħalli fidejkom jien biex anki bħala tmexxija tal-partit ukoll tgħaddu l-appelli tagħkom. Nibda bik, kap eżekuttiv. Tawnet grazzi lilek, grazzi lill-komitati kollha qegħdin fl-ewwel distrett. Hawnhekk għandna l-Belt, Florjana, Pjetà, Santa Venera, Ħamrun u Marsa tal-ġabra tal-impenn tagħhom tul daw iż-żmien. Nixtieq ningrazzja wkoll il-kull min ta' sem għax għalkemm hawnhekk ġew rappreżentanti mill-kumitati kienu l-kumitati kollha li ħadu sem u taw il-kontribuzzjoni tagħhom u taw il-ħin tagħhom kif ukoll anke bħala kampanja nfakkarkom li tlaqna bija fit-19 ta' Mejju u dorna l-lokalitajiet kollha u magħha kien hemm marbut ukoll ħabib tagħna Sur Manuel Kuxkier li dar kull lokalità. U din hija l-ġimgħa li qed innagħlqu il-ġimgħa ta' ġbir ta' fondi differenti milli dak li jsir is-soltu u għaldaqstant qegħdin immorru f'kull distrett biex f'kull lokalità kif qed inti fl-Okuma ġewwa għandna id-darba aħna morna magħhom. Proset. Mela, il-Viċi President mbagħad inħalli fidej il-President fl-aħħar. Tajjeb il-Viċi President. L-ħaġa ta' min nirringrazzjaw il-daw koll taw is-sosten volontarju matul is-sena kollha, matul waqt l-elezzjonijiet. Bħalissa qegħdin ovvjament nitolbu għas-sosten finanzjarju. Ovvjament il-partit għandu bżonn sosten finanzjarju sabiex ikun jista' jkompli bil-funzjonijiet tiegħu. Partit li tajjeb li ngħidu nfakru li dis-sena qed nikkommemoraw il-100 sena tal-Partit Laburista u propju naħseb f'dan iż-żminijiet fejn il-partit għaddej minn żmien tajjeb ħafna ta' min wieħed jiftakar iktar fil-Partit Laburista sabiex bis-sosten finanzjarju tiegħu aħna nkunu nistgħu nkomplu din il-magna b'saħħitha li għandu l-partit sabiex il-prinċipi li nħadnu u li nemnu fihom tal-Partit Laburista nkunu nistgħu natwawhom fil-gvern, ovvjament bil-manifest tagħna, fil-proposti tagħna u f'dak kollu li jista' jkun taġid tas-soċjetà Maltija. Grazzi. Jiena ninsab ċert li l-Maltin u l-Awċin qegħdin imissu dan li għadek kif qed inti u l-ġid jitgawda mingħand kulħadd u intom minn djarkom naturalment tridu tagħmlu d-differenza. Għajnu lill-Partit Laburista issu għal-waqt għandkom sa nhar il-ħadd biex anki tagħtu id-donazzjonijiet tagħkom. Daniel Mikallef, il-President tal-Partit. Jiena ninaqat ma' sħabi, nirringrazzja l-sħabi l-attivisti, kemm dawk li ġew jippreżentaw id-donazzjoni, ma l-exieren li mhux qegħdin magħna llum u kontribwew, anke minkejja li anke kif semmiet Silvana, il-pandemija li kienet għaddejja, etc. Dan segwu anke il-protokolli li kienu qed jiġew komunikati, minkejja dan kollu sibna l-kooperazzjoni sħiħa tal-attivisti tal-partit u nirringrazzja bil-qudiem, nirringrazzja l dawk li taw donazzjoni, nirringrazzja bil-qudiem il dawk li ħajatu id-donazzjoni tagħhom u dejjem infakru l-iskop għalfejn nitolbu donazzjonijiet. Nitolbu donazzjoni sabiex dan il-partit ikun jista' jsostni l-operat politiku tiegħu u jsostni l-operat politiku tiegħu sabiex jibqa' l-akbar u l-aktar forza politika relevanti f'dan il-pajjiż fl-eluq il-100 sena tagħna li ma relevanza tissarraf f'dak li qed naraw madwarna. Qed naraw pajjiż immexxi minn gvern laburista li b'dikjarazzjoni entità wara oħra fuq bażi internazzjonali anke f'daw ix-xhur ta' diffikultà kien wieħed mill-aktar gvernijiet li ħendilja s-sitwazzjoni b'mod tajjeb, b'mod li ġew protetti u salvagwardjati għexieren tal-uf ta' impjiegi, rajna l-mini budget ukoll ta' tnejn illi għadda li ħajkun qed ikompli jagħti stimolu ekonomiku qawwi anke sabiex nissalvagwardjaw is-soċjetà tagħna filwaqt li fl-istess ħin fejn tidħol l-aspett tas-saħħa tagħna rajna l-mod kif ġew ħendilt l-affarijiet ukoll b'mod eċċellenti
eċċellenti u nemnu li għandna żminijiet sbieħ ħafna qudiemna bħala pajjiż grazzi għal poplu Malti Wawċi kollu għal mod kif flimkien affaċċjajna din l-isfida u issa kif flimkien ħanaffaċċjaw dal-futur sabiħ li għandna qudiemna. Grazzi lilkom, għajnu l-Partit Laburista ħankomplu niġġeddu. Inti minn darek tista' tagħmel dan billi tajn l-Partit Laburista u ċempel u tajati l-għajnuna finanzjarja tiegħek. Għajnuna ħalli ikonna ġejjini aħjar, futur aħjar. Aħna ħanamlu kollegament magħkom issa aktar tard se morru il-kol kemm aħna sas-Siġġiewi. Grazzi ħafna l-Anton Falzon u l-tmexxija tal-Partit Laburista, rajna l-Kap Eżekuttiv, l-President u l-Viċi President tal-Partit Laburista. Grazzi lil daw kollha li lejla mill-ewwel distrett marru biex jagħtu l-kontribuzzjonijiet ippreżentati minnkom il-ċittadini residenti da dawk il-lokalitajiet li semmew dak li jagħmlu parti mill-ewwel distrett, però infakkarkom illi dan ukoll jagħmel parti miċ-ċelebrazzjonijiet ta' 100 sena mit-twaqqif tal-Partit Laburista, 25 sena wkoll mill-Ċentru Nazzjonali Laburista. Partit li għandu kanser. Tista' ħafna treatment u tagħmel ħafna affarijiet imma marit. Partit marit. Kulħadd ġie iddrogat. Kulħadd ġie illoppjat. Il-mexxejja tan-nies ukoll huma drogati. Kanser. Partit marit. Drogat. Maratona ġbir ta' fondi. Għal donazzjoni ta' 15 euro ċempel fuq 5170 2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċempel fuq 5180 2036. Għal donazzjoni ta' 50 euro ċempel fuq 5190 2060. Jew SMS b'donazzjoni ta' 6 euro u 99 ċentesmu fuq 5061 8900. Tista' wkoll iċċempel fuq il-Pledge Line fuq 2124 2620. Fissem il-Partit Laburista ngħidulek grazzi. Tiptoes u L1 Shoes fetħu Mega Store fi triq Serpol Boffa Raħal ġdid. Miftuħin mit-2 sas-Sibt il-ġurnata kollha. Tista' ssibna fuq Facebook u l-parking mhux problema. F'dawn l-aħħar ġimgħat, anke aħna konna qegħdin naħdmu mid-dar, nirrispondu t-telefonati tagħkom u nagħtu informazzjoni fuq il-prodotti tagħna. Issa rġajna ftaħna u qed nistennewkom bis-sigurtà kollha meħtieġa fix-showroom tagħna. Ejjew żuruna jew ċempel issa fuq 21347 jew 3 għal Malta, 21561 għal Għawdex. See you at OSS. Bye. Are you sleepy? Need a bed? Perfect comfort straight ahead. Save big this summer. Power your home with Bayada New Energy. High-performance solar panels from only €975. Government grant now open. U partit li għandu kanser. Tista' ħafna treatment u tagħmel ħafna affarijiet imma marit. Partit marit. Kulħadd ġie iddrogat. Kulħadd ġie illoppjat. Il-mexxejja tan-nies ukoll huma drogati. Kanser. Partit marit. Drogat. Maratona ġbir ta' fondi. Għal donazzjoni ta' 15 euro ċempel fuq 5170 2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċempel fuq 5180 2036. Għal donazzjoni ta' 50 euro ċempel fuq 5190 2060. Jew SMS b'donazzjoni ta' 6 euro u 99 ċentesmu fuq 5061 8900.
Tista' wkoll iċċempel fuq il-pledge line fuq 2124-2620. Fissem il-Partit Laburista ngħidulek grazzi. Merba l-ura, spettaturi, jedin inkomplu f'din il-maratona ġbir ta' fondi li sa' tkompli tul din il-ġimma kollha fakarkom li wara l-aħbarijiet sa' nkomplu bil-programm tagħna li sejħodna sal-9 nesin kwarta lejla ma' ftitiħor sa' nagħmlu wkoll kollegament mal-istudio u tisfel fejn hemmhekk hemm Nolan Camilleri ma' 4 sindki li jedin jiedu telefonati tagħkom fuq linji ta' telefon li għandkom hemmhekk miktubin fuq l-screens tagħkom, però hawnhekk fil-studio għad għandi deputat Prim Ministru, deputat mexxej tal-Partit Laburista wkoll, Chris Fernu għandna l-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista il-heavyweight jgħidulu, Glenn Bedingfield. In all senses, ma bitjubija ngħidu ilek. Deputat Prim Ministru, rajna mill-ewwel distrett. Insomma, miġbura hija sabiħa diġà. Nieħu pjaċir. Nilaqgħod ma' Lewis u ma' Danny. Nieħu pjaċir nara il-ħajja u r-ruħ u l-qalb tal-Partit Laburista, ġifieri il-Partit Laburista. Mux n-nis li jkun hemm il-kwartieri ukoll. Imma daw l-attivisti li jkunu jaħdmu man-nies ta' kuljum fil-lokalitajiet. ċfir tara daw misnut nsemmihom kollha għadhom kemm deru fuq l-iskrin tagħna. Dawn huma n-nies li huma il-ħajja tal-partit. Il-Partit Laburista huwa magħmul minn dan nies li għandhom jagħtu qalbhom għall-partit, jagħtu qalbhom għall-Malta. ċfir aħna l-istruttura għaliex irridu partit, għaliex irridu li jkollna Partit Laburista b'saħħtu. Għax irridu kollna struttura li ġib il-qoddim nies li jkunu kapaċi għax is-sistema tagħna etti li jrid ikollok min jiġi elett li jkunu kapaċi jkunu eletti biex imexxu l-pajjiż. Għalfejn jridu jmexxu l-pajjiż. Biex nagħmlu ġid għall-poplu Malti Wawċi. Illum jiena ftit ta' sigħat ilu flimkien mal-kollega tiegħi varajna tilqima oħra fuq l-iskeda, anzi żewġ tilqimiet oħra fuq l-iskeda tas-saħħa tal-Gvern ġifier tilqim b'xejn għal kontra l-meningite. Il-meningite għar kemm inni nitkellmu fuq il-COVID u kemm hija marda tista' tagħmellek ħsara u vera. Il-meningite ilha magħna snin twal, kull sena twerwer il-familji, kull sena nisimgħu f'każijiet, ikollna xi 10-15 fis-sena, kultant traġikament ikollna mwiet għax daw ġeneralment ikunu tfal u żgħażagħ. U kull sena meta nibdu nisimgħu ġerment fix-xitwa ikollna l-każijiet ta' meningite. Meta nisimgħu b'xi każ daħal l-isptar Mother Day, koħħ jitwerru, il-familji kollha jitwerru. Sa ftit snin ma kienx hawn tilqim. Xi sentej tlitejlu ġiet tilqima fuq is-suq, aħna mal-ewwel akkwistajniha u minn issa minn dawn l-aħħar tiġranet bdejna nagħtu it-tilqim għal kontra l-meningite, għat-tfal kollha li twildu minn frar lil hawn, kontra t-tipi kollha sta tal-meningite, ġifieri bda t-tilqim li daħħalna llum qegħdin nifrankaw l-tfal il-kull terbija li titwielet u nagħtu xi 5,000 tilqima tal-meningite issa bdejna ħankun qed nagħtu xi 5,000 fis-sena, nifrankaw 700 euro għal kull tarbija. Ġifier da jisek kull tilqima tiswa 700. 700 x'kors jieħda. Kors, żewġ tilqimiet differenti, żewġ korsijiet, isna nagħtu rigal ta' 700 euro lil kull tarbija. Sarħan il-moħħ ieħor dak. Għalhekk irridu kunu għalhekk irridu konna partit b'saħħtu, għalhekk importanti dax-xogħol li qegħdin jagħmlu dawn l-għexieren ta' nies li jduru ta' kuljum jaħdmu fil-lokalitajiet tagħhom ħabtu l-bibien, kultant jaqalgħu anke fuq wiċċhom ma jkunu onesti ġifier dawn jagħmlu xogħol mhux neċessarjament xogħol li mhuwiex mingħajr problemi tiegħu, għalhekk qed jagħmlu għax iħobbu il-partit għax iħobbu lil Malta. Sewa, mela Glenn, qabel ma tiġi fuqek, ħankellem ftit il-Nolan li jinsab ma' Sindki jisfel fil-studio numru 3, nsellem Nolan mill-ġdid. Karl, aħna għadna għek komplew jimbidlu is-Sindki imma il-telefonati ma waqfu xejn. Nixtieq nieħu il-komment ta' Adrian minn San Ġiljan. Jgħat fuq l-linja ta' telefon ma jimportax, xorta jista' tkellem hekk. L-appell tiegħek minn San Ġiljan, Adrian, għal din il-maratona ġbir ta' fondi nkomplu niġġeddu isem il-lejtik il-ħeġġa. Fil-verità, ninnotaw li tul dal-aħħar perjodu il-Partit Laburista kompla jmexxi ir-riformi li kien hemm bżonn anki waqt dal-perjodu ta' kriżi. U iva, għalkemm hija attività ta' ġbir ta' fondi mhux biss hija attività għal ġbir ta' fondi għal partit iżda wkoll investiment għal aktar żmien jekk Alla jrid ta' gvernijiet Laburisti l qudiem. Grazzi li. Jekk tippermetti li Karl nixtieq nieħu kumment ieħor għandi miegħi lil Oliver De Gaetano, l-appell tiegħek minnaħa wkoll tal-lokalità rispettiva tiegħek.
Reċenti kanna l-anniversarju ta' 25 sena mill-bini tal-kwartieri ġdid u niftakar il-Manuel Kuxkiri l-Alfred Santi għajdu dak iż-żmien il-ftit minant il-ħafna. L-lum għal-grazzja tal-politika li ħaddanna ta' inklużjoni fi snin li għaddew, il-Partit Laburista, l-atta Laburisti huwa kbir ħafna, ġifieri jekk inkomplu niġbru dak il-ftit minant il-ħafna, inkomplu nkunu l-iktar forza politika rilevanti f'pajjiżna. Grazzi. Ekku Karl, allura minna ħatijaj mandi xej iktar xej nejdilkom għalissa, aħna ħankomplu għedinaw nilqaw donazzjonijiet ta'kom minna ħatijaj komplu ċemplu, komplu għajnu l-Partit Laburista ħalli nkomplu nġeddu. Tara zazaħanna u Glenn, il-forum zazaħ Laburisti għetterraħu għem zazaħ tajbin, mux bis tajbin għal-politika, izdan ki xandara tajbin. U koll, jena issa naf direttament, għax ma għat titħajjer u koll u tkun fl-attivitajiet tal-forum. Li ma nħadġiġa ċejta għanda. Tameli, vera, pero għanda minn fejti ta' bisforz, imma id-deċidiet illi tinvolvi ruħaw kollha fil-politika. Kif għamilna ħna, kif għamilt jena, kif għamil Chris, għax naf li u koll kien dak iż-żmien kienet laqda żgħażagħ soċjalisti għal ħafna snin fejn rajna ħafna proċessi ta' tiġdid. U proċess ta' tiġdid dejjem ikun proċess li iqanqal ħsibijiet ġodda, iqanqal emozzjonijiet ġodda. Il-proċess ta' tiġdid huwa importanti li jsir. Naħseb li l-aħħar proċess ta' tiġdid li għamilna kien fit-2008-9 meta bdejna nirriformaw il-partit, għamilna partit aktar miftuħ, u mbagħad lejna fil-gvern u il-mod ta' kif taħna l-partit, il-mod ta' kif bdinna l-politika waslet biex illum għandna soċjetà aktar miftuħa, għandna soċjetà mibdula, soċjetà illi taċċetta illi nbidlu żminijiet, taċċetta li għandna bżonn riformi ġodda waqt li l-Partit Nazzjonalista kien baqa' mwaħħal bit-tabuż kien baqa' mwaħħal f'politika antiriformista u tajjeb li ngħidu li l-Partit Nazzjonalista storikament twilet mill-partit antiriformista. Wieħed mill-partiti li fonda l-Partit Nazzjonalista kien il-Partit Antiriformista u sfortunatament għadhom kontra ir-riformi, għadhom anke kontra r-riformi fil-partit tagħhom stess. Allura jekk ma jistax ġibu ftehim qbil fil-partit tagħhom stess ikun diffiċli ġibu qbil fil-poplu Malti. Ma din il-ġimgħa tajjeb illi nifokaw ħafna iktar fuq il-Partit Laburista, għaliex il-Partit Laburista għandu bżonn l-attenzjoni tagħna. U għandu bżonn meta partit ikun fil-gvern ikun hemm it-tendenza li kulħadd jagħti każ il-gvern u tmur timxi ftit l-attenzjoni minn fuq il-partit. U aħna dan ma rridux illi jsir għax mingħajr il-Partit Laburista ma jistax ikun hemm gvern Laburista u biex ikollna gvern b'saħħtu irid ikollna Partit Laburista b'saħħtu. Biex ikollna Partit Laburista b'saħħtu għandna bżonn is-sosten finanzjarju tal-poplu Malti. Minkejja kollox, il-Partit Laburista jibqa' dejjem sfortunatament taħt attakk jew jitfawlu il-bsaten fir-roti, jekk mhux NGO huwa partit politiku, jekk mhux partit politiku huwa attivista mod. Jiġifieri b'xi mod jew ieħor minkejja l-ġid kollu li qed jagħmel il-Partit Laburista dejjem issib min jagħmillu b'saten fir-roti. U din hija l-istorja tal-Partit Laburista, ġifieri minn 100 sena ilu kellna il-fondaturi tal-Partit Laburista sabu l-establishment kollu ta' dak iż-żmien kontrina. Meta l-Perit of prova jagħmel riform mhux prova rnexxielu jagħmel ir-riformi sab lil kulħadd kontra tiegħu. Minkejja dan il-poplu f'elezzjoni oħra ta' anke l-fiduċja lil Don Mintoff. L-istess għamel Joseph Muscat. Meta riforma l-partit u kif kont qed ngħid qabel fetaħ lill-Partit Laburista u sussegwentement hekk fetaħ ukoll is-soċjetà Maltija. Hekk irridu nagħmlu llum qegħdin inkomplu niġġeddu. Llum għandna tmexxija ġdida, għandna Prim Ministru ġdid, għandna Prim Ministru li għandu l-viżjoni tiegħu li aħna bħala Partit Laburista issa rridu li għax il-Partit huwa Prim Ministru ta' Malta huwa wkoll il-mexxej tal-Partit Laburista, allura aħna f'dan il-kuntest irridu
rridu inkomplu niġġeddu biex inkomplu nkunu l-uniku għażla tal-poplu Malti. U tajjeb illi matul din il-ġimgħa nirriflettu ftit fuq il-Partit Laburista, tajjeb inkunu nafu minn fejn tlaqna, tajjeb illi nafu x'inhuma il-valuri u l-prinċipji tagħna, imma tajjeb illi naħsbu għal għada wkoll, naħsbu għall-familji tagħna, naħsbu għall-pajjiż tagħna, naħsbu għall-gvern tagħna, imma tajjeb illi naħsbu wkoll ħafna fil-partit tagħna li mingħajr il-partit li huwa fonti ta' idejat, huwa fonti ta' enerġija għall-gvern, mingħajr il-Partit Laburista ma jistax ikun hemm gvern Laburista. Smajtuħu, sinjuri, Glenn Benningfield, whip tal-Grupp Parlamentari Laburista, inti ħatkun skużat għax għandek impenju wkoll għall-riġenerazzjoni tal-kottonera, u xek. Il-Birgu, għandna okkażjoni oħra l-Birgu. Ma skużat, anki il-mod il-messaġġ tiegħek wasal sew. Mela, qabel ma nerġa' ndur fuq Deputat Prim Ministru, se ndur issa fuq il-Kamra numru 1, jekk jogħġbok Direttur, għajni inti u anki l-Dilan hawnhekk. Sinjuri, dawk huma n-numri illi għandkom iċċemplu biex tagħtu d-donazzjoni tagħkom bris il-Partit Laburista. Jien sa nkun assenti għal ftit minuti kemm naraw dawn il-pariri kummerċjali għax diġà nara sintki oħrajn, però għatem ħafna xnajdu fuq Luis Gallet tal-bieraħ għax ma waqafx hemm fuq dak l-affarijiet li smajna. Ipawwana. U partit illi għandu kanser. Tista' ħafna treatment u tagħmel ħafna affarijiet imma marit. Partit marit. Kulħadd ġie iddrogat, kulħadd ġie illoppjat. Il-mexxejja tan-nies ukoll huma drogati. Kanser, partit marit, drogat. Maratona ġbir ta' fondi. Għal donazzjoni ta' 15 euro ċempel fuq 5170 2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċempel fuq 5180 2036. Għal donazzjoni ta' 50 euro ċempel fuq 5190 2060. Jew SMS b'donazzjoni ta' 6 euro u 99 ċentesmu fuq 5061 8900. Tista' wkoll iċċempel fuq il-Pledge Line fuq 2124 2620. Fissem il-Partit Laburista ngħidulek grazzi. Paulson ta' Zejtun għandhom offerti kbar matul ix-xahar ta' Ġunju kollu fuq air conditioners u appliances tad-dar kollha. Mela qaslu wasla għand Paulson Zejtun miftuħin il-ġurnata kollha. We're using more water now to stay sanitized, but there are other times that we can reuse water to balance things out. Stay safe, everyone. Visit water.org.mt for more information. Water, be the change. This project is part financed by the European Union under the Cohesion Fund, European Structural and Investment Funds 2014-2020. When you buy a Royalty mattress, you're buying not just a bed, but your unique sleeping experience. Manufactured locally using the best materials and finished to your individual specifications. Royalty mattresses offer the highest level of comfort at the best prices. Because Royalty bedding is an experience in rest and relaxation designed especially for you. And will be delivered free to your doorstep. U partit illi għandu kanser. Tista' ħafna treatment u tagħmel ħafna affarijiet imma marit. Partit marit. Kulħadd ġie iddrogat, kulħadd ġie illoppjat. Il-mexxejja tan-nies ukoll huma drogati. Kanser, partit marit, drogat. Maratona ġbir ta' fondi. Għal donazzjoni ta' 15 euro ċempel fuq 5170 2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċempel fuq 5180 2036. Għal donazzjoni ta' 50 euro ċempel fuq 5190 2060. Jew SMS b'donazzjoni ta' 6 euro u 99 ċentesmu fuq 5061 8900. Tista' wkoll iċċempel fuq il-Pledge Line fuq 2124 2620. Fissem il-Partit Laburista ngħidulek grazzi.
Mela berba lura din isegwu issa l-aħħar parti ta' din l-ewwel parti tal-programm speċjali li din intellaw bris il-ġbir ta' fondi għal Partit Laburista. Dak huma n-numri li għandkom tużaw u ċemplu biex tagħtu l-kontribuzzjoni tagħkom. Sissa nġabret is-somma ta' 15,000 euro. Din nitkellmu f'affari ta' ftit anqas minn sija. Ġifieri sejrin tajjeb, però għadna l-bot mill-mira li nixtiequ nilħu. 15,000 huwa tajjeb, bidu tajjeb, però għad irridu niġbru iktar bl-iskop li l-Partit Laburista ikun jista' jwassal il-messaġġ tiegħu u jkun qed jista' jaħdem jfassal il-politika illi hemm bżonn għall-pajjiż. Issa, id-differenza hawnhekk għandi l-Deputat Prim Ministru, deputat mexxej tal-Partit Laburista, u hekk qed nitkellmu fuq politika. U meta nitkellmu fuq politika, hemm l-avversarju politiku li suppost ikun alternattiva għal-gvern tal-lum il-bieraħ jew is-sibt. Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija kien intervistat minn Silvana De Bono fuq Net Television. U saqsitu imminti fis-sitwazzjoni kollha li għaddejna minna, inti xkont tagħmel differenti? Tafx għalila? Affarijiet differenti. Robsor, nisimgħu. Ma rridx inkun f'da żminijiet xara f'ġisem Prim Ministru. Inti qed taspira li tkun Prim Ministru. Xkont tagħmel differenti? Aħna konna nagħmlu aħjar, konna nagħmlu differenti, konna ndaħlu ċerti miżuri iktar kmini, ma konniex nħallu għall-aħħar. Forsi tmur tixtri l-ħobs aktar kmini minn qabel, ma insomma, imma ta' raġunar, deputat Prim Ministru. Vera, daw ġranet, kolla kemm aħna ma kinux ġranet fif, ma kinux ġimgħatu xhur fif, mhux għalina biss għal Malta kollha. Ġifieri Malta kollha kienet d-dinja kollha għaddejja minn żmien diffiċli. Kien hemm gvernijiet madwar id-dinja li ħadu deċiżjonijiet il-ħażina, kien hemm gvernijiet u l-effett rajt taraħ immedjatament, ġifieri dawk il-gvernijiet fejn ma ġexxewx fil-ħin, ma ġexxewx jew kmieni jew tard, immedjatament ftit ġranet wara kienu ovvi li kienu għamlu l-iżbalji. Ir-riżultati li għandna aħna u sal-lum juru li deċiżjonijiet li ħadna aħna kienu deċiżjonijiet it-tajbin. Adrian Delija fil-fatt ma sabx xejn differenti u esponenti fil-Partit Nazzjonalista qablu magħna l-għalu iva, ħadtu deċiżjonijiet it-tajbin. Fosthom l-ex-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar illi għadda minna di problema qed ngħidha x'qalu pubblikament u qal li kieku kont Ministru tas-Saħħa jien ma kont nagħmel assolutament xejn differenti. Ġifieri u jiena il-politika hekk nixtieqha tkun bħalma għamel Joe Cassar, mhux bħalma qiegħed jagħmel Lusgalja. Ġifieri llum il-politika ejja nikkompetu min jagħmel iżjed ġid il-pajjiż. Mhux min jagħmel iżjed sara lil xulxin u mbagħad min jibqa' l-aħħar wieħed li jibqa' bil-wifqa jerbaħu. Ejja di l-politika ta' Lusgalja li najru. Lusgalja biss, hemm reġiment sħiħ il-tajjir sar il-motto. Mhux għas-servizz tiegħek jew Reġġel Patria. Biex iġġedded il-minħa. Il-Lusgalja, il-Francis Zamm id-Dimek, il-biraħ rajt il-Tonju Borġ. Kollha kemm huma nies tal-affarijiet tagħhom. Imma kollha kemm huma nies li ma jistgħux iġeddu hekk ħajamlu xi tibdil ħajmorru lura mhux il qudiem. Jiġifieri aħna ma nixtiequx nerġgħu mmorru għal dik il-politika tat-tmenijiet, tad-disajnijiet, tat-tajjir, tal-ġlied, ta' minu kapaċi li żjed jimbotta jkissru l-garatajn fuq ħadd ieħor fejn hemm il-kritika. Ejja naħduha, bla dubju, kulħadd irid joqgħod għal-liġijiet tal-pajjiż, bla dubju, imma ejja naħdmu flimkien, jitfit biex nibnu dal-pajjiż aħjar għal uliedna mill-li sibna aħna minnat missirijietna. Dak huwa għalhekk qegħdin fil-politika. Ejja nimxu flimkien, il-politika tal-lum ma diġ il-politika li nġeldu klassijiet, li nġeldu n-nies, li nġeldu tribujiet, li wiċċna ħmar jew wiċċna blu. Illum il-politika hi ta' kemm ħanamlu ġid flimkien in-nies jażlu li ħaj mexxi fl-aħħar mill-aħħar xi ħadd irid imexxi għalhekk hija demokrazija, imma min imexxi ejja qed imexxi lil kulħadd. Aħna mexxejja ta' Malta u għawdex kollha. Mhux tal-Laburisti biss, mhux tal-Nazzjonalisti biss. Aħna mexxejja ta' Malta għawdex kollha. U iva min ikun fil-gvern għandu l-perjodu tiegħu ejja naħdmu flimkien. Ħalli mbagħad meta tiġi l-elezzjoni ma importax, jekk jinbidel il-gvern ma importax.
Min ikun hemm jerġa' jaħdem għal ġitta Malta Ekku. Mela, deputat Prim-Ministru, xil-ħin jatjafa. Sa nerġa' ndu fuq sintki li għandna fl-istudju numru 3. Nowlin l-aħħar darba lissa biex imbagħad iktar tard wara l-affarijiet nerġa' nikkollegaw miegħek qed nara wkoll il-sindku ta' Bormla, l-Alison Civelli, u kif ukoll il-sindku ta' Żebbuġ, Malcolm Gallia, li ovvjament għaddu taħt hangover naħseb imħabba l-festa ta' San Filip il-bira. Inselmilkom. Sallim lek Karla, kun nixtieq nibda minn Malcolm noħordu l-appell tiegħu is-sindku ta' Żebbuġ. Malcolm, fidejk. Mela, bla dubju ngħidu li l-Partit Laburista huwa l-akbar forza politika f'Malta, però l-ebda forza ma għandha s-saħħa jekk ma jkollix forza finanzjarja wkoll warajha. U għal daqstant id-donazzjonijiet huma importanti ħafna sabiex inkunu dejjem l-akbar fost il-forzi politiċi kollha f'Malta. U bis-saħħa tal-flus li nkunu qegħdin investu ġewwa l-partit, nkunu qegħdin ukoll nagħmlu investiment fina nfusna. Niftakru kemm dan il-partit qed jagħmel ġid, m'għandniex dubju li qed jagħmel ħafna ġid, biżejjed naraw il-miżuri li għadhom kif ittieħdu issa, ġifieri l-ġid qed jittieħed qed isir u qed jitqassam ma' kulħadd. U għalhekk importanti wkoll li aħna kulħadd daqsxejn żgħira min-naħa tiegħu jgħin lill-partit ħalli aħna nkomplu nissaħħu dejjem iktar. U jekk nissaħħu aħna, insaħħu dejjem iktar lilkom. Grazzi. Elisim malaj komment għaliex il-ħinet jafas, fidejk. Qabel xejn sellem lilek ukoll Karl u lit-telespettaturi kollha tal-programm interessanti tiegħek. Jiena nagħmel appell lil kull min qed jarana l kull min qed jismana xi ħaġa żejra, kull qattra tod. Dan huwa investiment għal pajjiżna, għal futur tagħna, għal uliedna. U min jista' ftit iċempel numru, min jista' ftit iktar għandu numru, min jista' ftit iktar iċempel darba, darbtejn, tlieta, kull qattra tod. Imma il-Partit Laburista huwa partit umli, partit li jibqa' jiġri għand in-nies u jistenna dik xi ħaġa żejra minn għandkom. Jiġifieri ilqgħu it-talba li qed jagħmlilkom il-Partit Laburista sabiex ikompli iġeddet u sabiex ikompli jissaħħaħ. Inkompli Karl, appell wieħed, inkomplu niġġeddu, inkomplu nilqgħu wkoll it-telefonati tagħkom l-qegħdin isseguna. Grazzi ħafna. Mela, grazzi ħafna Nowlin, minn għawti tieħor mbagħad ġifieri wara l-aħbarijiet se nerġa' jkollna aktar sindki fis-sala fil-studio ieħor li għandna armat isfel flimkien ma' Nowlin Camilleri. Però qabel ma nikkonkludi ma' deputat Prim-Ministru, saqt li nsemmakom biċċoħra minn dak li qal il-bieraħ Adrian Delija. Issa Adrian Delija kien mistoqsi dwar ir-realtà tal-lum, ġrajiet kurrenti. Issa ara x'qal. Għanna situazzjoni ta' dak kollu illi ħireġ minn qorti. Aħbarijiet li ġu żvelati minn ġurnata għall-oħra. Tafx ma qalx Adrian Delija u konvenjent immens. Illi fil-waqt li jgħid li l-medja ma tirrapportax ċertu affarijiet, ara tiegħu jaħbihomlok. Għaliex fil-qorti ħareġ ukoll illi Jorgen Fenech kellu lilu lil Adrian Delija mistieden biex ikol għandu fir-razzetta ta' Żebbuġ. Però Adrian Delija parti minn din il-laqa li oġbu ma jagħti ebda dettalji dwarha, tajjeb li jagħtina dettalji dwar fuq min tkellmu waqt dik l-ikla u għal min ħabtu t-tazzi. Nkun interessanti ħafna. Però interessanti għatilkom ukoll dwar dan il-post fuq Facebook li tella Adrian Delija. Dal-għodu, u jiena xxukjajt ruħi, mela serbuta karozzi fil-bypass ta' Bekirkara, hawnhekk kiteb jew hemm waħlin ġewwa jew hemm waħlin fil-karozza. U jina ktibtlu post mal-ewel, anzi tweġiba mal-ewel, staqsi l-Karola Aquilina ċempillu ħajiftaħlek it-triq. Għaliex ovvjament bil-politika tiegħu Karola Aquilina rajnieh illi kull mandu jagħmel jafas il-gas ma jobdix l-ordni tal-pulizija ikun arroganti magħhom u bekk jasal malajr fid-destinazzjoni tiegħu. Però li ma qalx imbagħad iktar tard Adrian Delija li hawn isfel kien hawn inċident ta' traffiku, għalhekk weħel it-traffiku. Konklużjoni, Deputat Prim-Ministru. Ħankun onesti, traffiku huwa problema. Waħda mill-affarijiet forsi naqra tajbin li kien hemm fi żmien il-Covid li dawk in-nies li kellhom ma kinux id-dar u kellhom bżonn joħorġu għax-xogħol u għal-qagħdi tagħhom sabu traffiku naqra aħjar. U hija waħda mill-affarijiet li rridu nindirizzaw Karl l-ambjent rurali tagħna, ġifieri l-arja li nieħdu fil-pulmun tagħna u fil-pulmun ta' uliedna tajjeb illi nħarsuha. U hemm metodi kif nagħmluhom fosthom billi qegħdin nagħmlu daw il-bypasses kollha u qegħdin intejbu t-toroq tagħna biex ikun hemm it-traffiku li qed jimxi aħjar. Ġifieri dak li huwa tajjeb irridu ngħidulu tajjeb, dak li nistgħu nagħmlu aħjar. Nagħmluh għandna l-pjan biex nagħmluh.
Ġifieri dak huwa li tkun fil-gvern, li kollok l-idejat, li kollok il-viżjoni, illi twettaq il-viżjoni tiegħek, illi fejn hemm problema ma titfaħħix taħt it-tabit u taħt it-tapit u tgħid perċezzjoni jew di ma teżistix imma tiffaċċja, teleba flimkien. Ejja naħdmu flimkien, għandna bżonn is-sosten ta' kull wieħed u waħda li għandhom qalb li hija favur, Malta li hija favur. Mux jina mux ngħid biss favur Partit Laburista, imma li hija favur Malta, illum il-Partit Laburista kif qegħdin taraw huwa l-unika partit illi jista' jmexxi lil dan il-pajjiż. Alla ħares ma kinux l-esponenti tal-Partit Laburista, alla ħares ma kienx il-Partit Laburista fil-gvern f'dawn il-ġranet ta' kriżi. Meta l-affarijiet ikun kollu sejjer tajjeb jista' jmexxi kulħadd kważi. Meta jkun hemm il-kriżijiet tkun taf illi min għandu tmun f'idejh huwa kapaċi. Alla ħares ma kienx hemm in-nies kapaċi f'dawn il-ġranet, dawn il-ġimgħat, dawn ix-xhur għax kieku llum mhux qed nitkellmu fuq kif irridu naraw l-ekonomija tkompli tikber, kif irridu naraw aktar nies joħorġu igawdu, kif irridu naraw illi nkomplu nkabbru x-xogħol u l-investiment, imma kieku qed nitkellmu bħalma jagħmlu ġu ħafna pajjiżi madwar id-dinja fuq id-diżastri politiċi, fuq id-diżastri ekonomiċi, fuq id-diżastri soċjali, fuq id-diżastri mediċi illi ħallit fuqhom din il-pandemija. Grazzi ħafna, Deputat Prim Ministru, Deputat Mexxej tal-Partit Laburista u Ministru għas-Saħħa Chris Fern. Grazzi. Mela, Sinjuri, jiena ħani għafaw għalissa. Minna ftit ieħor l-aħbarijiet fuq One News huwa dejjem importanti, żommuh dejjem arloġġ bħala l-iktar ħaġa importanti li tisimgħu fil-ġurnata. Warajh, nerġa' lura hawnhekk. Programm speċjali ieħor, aktar kollegamenti sa mmorru s-Siġġiewi fejn hemmhekk hemm id-distrett kollu, fejn naraw Anton Falzon jiltaqa' mal-kumitati distrettwali. Kif ukoll se konna wkoll aktar sinki fl-istudio isfel jieħdu telefonati tagħkom. Dawk huma n-numri, sinjuri, ċemplu, importanti, il-Partit Laburista għandu bżonnok. Nittawna ftit ieħor. The Edge, Kebab and Pizzeria House. Jiservu pizza, burgers, kebabs u ħafna aktar. Tista' tagħmel l-ordni tiegħek billi ċempel fuq 21 49 5276 jew billi ssib il-paġna tagħna fuq Facebook. The Edge, ħal-qorni. Edha d-dar u tixtieq issajjar biċċa l-ħan friskalik u għall-familja tiegħek? Tinkwita xejn. Snow White Meat and Poultry tal-Imġar. Qegħdin iwaslulek ix-xirja tal-laħam tiegħek wara l-bib tad-dar. Joffru delivery ma' Malta kollha. ċempel għall-ordni fuq 21 57 53 46. Grazzi lill kumpaniji li provdewna b'dawn il-prodotti. F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Grazzi lil Devin, Pavi u Pama Supermarkets, Big Fresh, Maple, Tallira, Tezi Water Heaters, Mattress Collection, Island Blinds, Seamless, Bridgepoint, Borg Cardona u KHS Megastore.
Il-midfielder Ryan Greg ser jieġi pat-tim ta' sajrin staġun ieħor wara l-ħaqftejn ma' tmexxija tal-klabb. Għal Greg dan ser ikun it-tielet staġun konsekuttiv li se jkun qed jilgħab mat-tim minn San Pawl il-Baħar. Greg kif firma l-kuntratt tiegħu fil-preżenza tal-President tat-tim Mark Borch Headley. Fil-Bundesliga l-bira ġiet fit-tmiem mal-31 ġurnata tal-kampjonati kif kellna programm ta' żewġ partiti. Fl-ewwel partita Mainz f'darhom ġew magħruba mit-tim ta' Augsburg bl-iskor ta' 1-0 fil-waqt li fit-tieni partita Schalke f'darhom kellhom jikkuntentaw bid-draw ta' 1-1 kontra t-tim ta' Bayer Leverkusen. B'dan ir-riżultat it-tim ta' Schalke jaqdu total ta' 13 partita mfila li fihom naqshom li jieħdu l-punti massimi. Bl-aħħar rebħa tmur propju għal jannar li għadda. Intant għadha tibda tintlab 32 ġurnati kif għandna skedati 4 partiti. Fis-6 Borussia Mönchengladbach f'darhom jilagħbu kontra t-tim ta' Wolfsburg fil-waqt fit-8 ikonna 3 partiti oħra fejn Freiburg jilagħbu kontra Hertha Berlin, Union Berlin jilagħbu kontra Paderborn fil-waqt li Werder Bremen f'darhom jilagħbu kontra Bayern Munich b'dawn tal-aħħar jekk jieħdu l-punti massimum din il-partita l-darba oħra ġew konfermati Champions. Fil-La Liga Spanjola llum tibda tintlab id-29 ġurnati kif skedati żewġ partiti. Minn hawn ftit ieħor it-tim ta' Levante jkunu fl-azzjoni kontra t-tim ta' Sevilla, fil-waqt li fl-10 Real Betis f'darhom jilqgħu lit-tim ta' Granada. Għadam mbagħad ikollna 3 partiti oħra mill-istess ġurnati kif Getafe jilagħbu kontra Espanyol, Villarreal f'darhom jilagħbu kontra Mallorca, fil-waqt li fl-aħħar partita Barcellona jilagħbu kontra Leganés. Intant fil-partiti li kellna l-bieraħ Atletico Bilbao u Atletico Madrid ħadu punt kull wieħed fi draw ta' 1-1. Kien ikermunjajn li poġġa li Bilbao fil-vantaġġ wara 37 minuta biex Diego Costa mill-iskor indaq 2 minuti wara li ma skor baqa' ma nbidilx sa tmiem il-partita. Fit-tieni partita fi stadju Alfredo Di Stefano Real Madrid telbu li tim tejbar bl-iskor ta' 3-1. Toni Kroos fetaħ l-iskor għal Madrileni wara biss 4 minuti. Man nofsija l-op Real Madrid zidu goli or permess ta' difensur Sergio Ramos biex 7 minuti wara l-Brazilian Marcelo għamel l-iskor 3-0. Massija l-op Pedro Biga skorja l-gol ta' konsolazzjoni għal Eibar għal skor finali ta' 3-1. Fl-aħħar partita li kellna l-bieraħ Real Sociedad u Osasuna ħadu punt kull fi draw ta' 1-1. Kienu Osasuna li fetħu l-iskor l-ewwel kif man nofsija l-op huma marru fil-vantaġġ minn penalti ta' Adrian. Biex man nofsija l-op kien Mikel Oyarzabal li għamel l-iskor 1-1 li ma skor baqa' ma nbidil sa tmiem. Manuel Cini għal One Sport. Ir-rapport tat-temp qed jiġi miġjub lilkom minn Bank of Valletta. Impenn lejn is-suċċess tiegħek. It-temp mistenni jkun xemxi b'viżibilità tajba, rieħ moderat għal ftit qawwi mill-majestral li jsir ftit qawwi għal qawwi. L-ogħla temperatura 26 grad Celsius l-inqas 20 grad Celsius, indiċi UV 10. Baħar moderat, imbagħad ftit li xejn li jsir baxx mill-majestral, temperatura tal-baħar 22 grad Celsius. Dan huwa t-temp għal 5 ijiem li ġejjin. L-erba' sabiħ, il-ħamis u l-ġimgħa xemxi, is-sibt ftit imsaħħab, il-ħadd xemxi. People create treasured moments. We help you in making them so. Scott's, the supermarket you have always deserved. Brickstone, only for men. Brickstone, only for men. F'dawn iż-żminijiet partikolari, il-Malta Enterprise qed tamministra diversi għajnuniet sabiex ngħinu in-negozji u s-self-employed u sabiex nerġgħu nqajmu l-ekonomija. Żur regeneration.maltaenterprise.com għad-dettalji u aġġornamenti fuq l-linji gwida u l-applikazzjonijiet. Flimkien, ngħinu l-ekonomija tirpilja.
Dujardin vegetables are carefully harvested and kept at their peak by freezing. Because freezing is nature's pause button. So the next time you grab a pack of our frozen vegetables, you know that you are serving your family the very best. Dujardin, fresher than fresh. New by Crunchips, Crunchips Roasted. Real friends. Real adventure. Real crisps. Crunchips Roasted, tasty adventure. Perfect for any occasion. I know you've got a secret like a child, you wanna keep it, but your shiny eyes reveal the simple truth. Ryomare tuna in olive oil, so tender that you can use a breadstick or pinch it with chopsticks. Taste it with pasta, your homemade pasta. Pasta, tuna, pasta and mozzarella. Eating well Italian style is easy with Ryomare tuna. Ryomare, real Italian taste. Il-wage supplement hija l-għajnuna li qed jagħti l-gvern biex minħaddem u self-employed iżommu l-ħaddiema fl-impjieg. Din il-miżura ser tibqa' bl-istess format sal-aħħar ta' Ġunju u ser tkun riveduta u mġedda wkoll għal bejn Lulju u Settembru. Żur regeneration.maltaenterprise.com għal aktar informazzjoni. Flimkien, ngħinu l-ekonomija tirpilja. C&M Water Supplies all day, 7 days a week. Fresh water for all your needs. Hotels, pools, wells, factories, homes, schools. Water from boreholes in limits of Shwiki Clean. Call us on 7949 5147. Meta ma nżommux distanza adekwata minn xulxin, il-virus tal-COVID-19 jinxtered b'mod drammatiku. Meta nżommu distanza ta' mill-inqas 2 metri bejnietna, ir-rata tal-imxija tal-virus tonqos ħafna. Jekk il-COVID-19 timxix jew le, jiddependi minnek. Waqqaf l-imxija tal-virus. Żomm id-distanza minn nies oħra. Live minn One News dawn huma l-ġrajiet ewlenin. Millum raħas il-prezz tal-fuel b'7 ċentesmi fuq kull litru. Dan huwa l-akbar tnaqqis f'daqqa fl-istorja. In-negozji rrappurtaw li tmiem il-ġimgħa li għadda kien il-aqwa wieħed minn reġgħet bdiet iddur ir-rota ekonomika. Mara li siltet mal-kanċer u tilfet lill-omma b'din il-marda tajt li kliem Luis Gallia weġġaħħa u nisselfija rabja.
Tilqim ġdid kontra l-meningite issa fil-formularju tal-Gvern biex il-ġenituri se jifrankaw ma' 700 euro fuq kull wilt. Toħroġ it-tieni sejħa ta' housing speċjalizzat b'investiment ta' €1,000,000 biex aktar għaqdiet mhux governattivi isibu ħajt ta' kenn. Inselmilkom nilqakom għal dan il-bulettin tal-aħbarijiet. Millum il-prezz tal-petrol u diesel raħas b'7 ċentesmi fuq kull litru, skont kif imħabbar it-tnejn li għadda mill-Gvern bħala parti mill-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika. Dan il-pjan tfassal biex jgħin lin-negozju u lill-familji Maltin u Għawċin. Dan huwa l-ikbar tnaqqis f'daqqa li qatt fil-prezzijiet tal-fuel u b'kollox din il-miżura tiswa €7 miljun. B'hekk issa l-prezz tal-petrol niżel għal €34 għal kull litru u l-prezz tad-diesel niżel għal €21 għal kull litru. Min analiżi li saret, familja tista' tgawdi minn roħs ta' €82 fi fuel f'sena meta stmat fuq infiq ta' €25 fil-ġimgħa. Tmiem il-ġimgħa illi għadda kien l-aħjar wieħed minn reġgħet bdiet iddur ir-rota ekonomika wara l-pandemija tal-coronavirus. Dan irrapportaw in-negozji u sostnietu l-Kamra tan-Negozji Żaru Medji kif kienu bosta rappreżentanti tan-negozji li laqgħu dak li ħabbar il-Prim Ministru, ġifieri li minn nofs Lulju pajjiżna se jkun miftuħ għad-destinazzjonijiet kollha. Ir-rappreżentanti tan-negozji fissru laqgħa tal-Gvern li sa minn April kien proattiv u beda jirriklama lil Malta biex issa xorta ikollna sajf. Tmiem il-ġimgħa li għaddiet kienet waħda tajba ħafna u l-aħjar waħda minn mindu reġgħet bdiet iddur ir-rota ekonomika wara l-imxija. Dan stqarru l-Viċi President tal-Kamra tan-Negozji Żaru Medji ma' dan l-istazzjon fejn spjega li n-negozji rrappurtaw ċaqliq fid-direzzjoni tajba. Qal li negozji bħal postijiet ta' divertiment u stabilimenti oħra kellhom in-nies u spjega kif il-miżuri li ħabbar il-Gvern fosthom il-voucher ta' €100 lil kull persuna tal-fuq minn 16 sena se jagħtu stimulu qawwi. Dal-weekend aħna x-xogħol kemm ilu li issa fetħet u qed jiffunzjonaw il-postijiet ta' divertiment bil-mod il-mod dejjem qegħdin nibbildjaw. U dal-weekend wera kien l-aħjar weekend s'issa kemm ilna niftaħna. Qegħdin nistennew ukoll ħerqana biex joħorġu dawk il-vouchers li tkunu ħanajdu hekk it-tieni daqqa għall-ekonomija l qudiem. Is-Sur Fenek kienet jirreaġixxi b'mod pożittiv għal fatt li fil-jum tal-Ħadd il-Prim Ministru Robert Abela mhux biss ħabbar li tneħħiet l-emerġenza tas-saħħa pubblika, iżda anke qal li żdiedu aktar destinazzjonijiet li l-Ajruport Malti se jiftaħlihom mill-ewwel ta' Lulju u imbagħad minn nofs Lulju se nkunu qed niftħu għad-destinazzjonijiet kollha. Is-Sur Fenek ikkummenta wkoll b'mod pożittiv għal fatt li l-Gvern kien proattiv u f'April kien diġà beda kampanja promozzjonali fuq Malta bit-tema Oħlom issa żurna l-qudiem. Li se ssir kampanja internazzjonali fit-turiżmu illi ħatejna ħafna biex narġgħu ikollna l-pożizzjoni tagħna fis-suq u barra minn hekk ukoll se jkun hemm xi pakketti wkoll għall-arjuplani ta' inċentivi li ħajjgħinu wkoll biex ikomplu jġibu jattiraw it-turisti lej pajjiżna. Mal-Kamra tan-Negozji Żaru Medji naqdet l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandiera u s-sidin ta' ristoranti l-MHRA. Fi kliem il-kap eżekuttiv tal-MHRA bdiet titwitta triq biex ikollna sajf. Ilqajna din il-komunikazzjoni tal-Prim Ministru bħala mod pozittiv biex ngħidlek. Mhux se jkun sajf bħal ma ħanna soltu mdorrijin bih, iżda permezz ta' din id-deċiżjoni issa se jkollna opportunità biex nibdew inwittu triq biex nerġgħu niġu lura għall-normalità. Klim Luis Gallia weġġani u nissel fija rabja għaliex il-mart m'għandux kuluri u qatt ma kellu jintuża dak il-klim biex tipprova tiskorja punti politiċi. Dan huwa klim Antonella Rogers, mara li ssiltet mal-kanċer u li tilfet lill-omma minħabba din il-marda. Hija reaġixxiet tal-fatt li Luis Gallia, il-persuna mqabda mill-Kap Nazzjonalista Adrian Delija biex tagħmel ir-riformi, qal li l-Partit Laburista huwa partit li għandu kanser huwa partit marit. Il-kummenti tal-eks segretarju ġenerali nazzjonalista ta' tmeninijiet Luis Gallia dwar li l-Partit Laburista għandu kanser ġabu l-kundanna ta' bosta li mhux biss esprimaw ir-rabja għal dawn il-kummenti deskritti insensittivi, iżda anke ġabu l-uġieħ fost ħafna nies.
Fu l-medja soċjali spikkaw diversi kitbiet li fija u rowlada pal dak li qal Luis Gallia imqabbad mill-kap Adrian Delija biex jagħmel ir-riformi fil-Partit Nazzjonalista. Fost dawk li kitbu kien hemm Antonella Rogers li sostniet li lilin mill-kuluri politiċi id-diskors ta' Luis Gallia weġġa ħafna. Aċċennat li ma kellux jintuża dak il-kliem biex tipprova tiskorja punti politiċi. Ninsab iktar mill-rabjata ninsab weġġa lix meta tgħaddi minn dawn l-affarijiet bħalma ħafna nies oħra jgħaddu minn affarijiet oħra ma f'dan ir-rigward jiena mill-kanser għaddejt tweġġak ħafna x'ina nemmen li nerġa' ngħid ma nidħolx fil-politika hemm ħafna kliem ieħor li tista' tuża biex tgħaddi messaġġ lil ħaddieħor. Rogers li ssiltet mal-marda tal-kanċer u tilfet l-omma bl-istess marda spjegat magħna kif id-diskors li semet il-ħadd fitħilha feriti. Jiena metet lill-mamma tiegħi bil-kanser sentejlu waqt li qed niġġieled il-battalja wkoll ġifieri tista' timmaġina xi tħoss. Qalet kif id-diskors ta' Luis Gallia ma niżilx tajjeb ma' nies fil-Partit Nazzjonalista. Żgur li jiena naf ħafna nies fil-partit u li żgur ma niżlithomx tajjeb di. Luis Gallia tkellem il-ħadd waqt is-suppost analiżi tal-gazzetti propju ftit tal-ħin qabel ma tkellem il-kap nazzjonalista Adrian Delija. Huwa saħaq li l-Partit Laburista huwa partit marit u ttieħ kemm ittieħ trattament tal-kanċer huwa partit marit. Sfortunatament fil-Partit Laburista partit politiku illi jippermetti l-affarijiet li għexna fl-aħħar snin u partit illi għandu kanser. Issa tista' tieħ ħafna treatment u tagħmel ħafna affarijiet imma marit, partit marit. Millum il-formularju tal-Gvern kompla jara żieda fit-tilqim b'xejn għat-trabi mwilda f'pajjiżna. Dan kif ġie introdott tilqim ġdid kontra l-meningite biex bekk issa l-formularju tal-Gvern jinkludi tilqim kollu kontra 3 mikrobi ewlenin li jikkawżaw din il-marda. Bekk bit-tilqim kollu kontra l-meningite b'xejn, il-ġenituri Maltin u Għawċin issa qed jifrankaw ma' €700 għal kull wild. Il-Gvern introduċa tilqim ġdid kontra il-marda tal-meningite fil-formularju tiegħu. Ta' kull sena f'pajjiżna jkun hemm bejn 10 u 15 il-każ ta' mewt jew kundizzjonijiet serji kawża ta' din il-marda u li permezz ta' dan it-tilqim li jindirizza fost oħrajn il-mikrobu tal-meningococcus pajjiżna ser ikun ippreparat minn fuq s'isfel kontra din il-marda. F'konferenza tal-aħbarijiet id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern spjega li permezz ta' din it-tilqima il-Gvern Malti issa joffri t-tilqim kollu li jindirizza 3 mikrobi ewlenin li jikkawżaw il-meningite. Illum qegħdin introduċu minn ħlas żewġ tilqimiet oħra li huma kontra meningite l-aktar komuni, dik li hija il-meningococcus jew meningitis B. Li jfisser li allura issa l-Gvern se jkun qiegħed jagħti l-firxa kollha tat-tilqim kontra meningite minn ħlas. Bekk il-ġenituri ta' tfal li ser ikunu qed jingħataw it-tilqim kollu relatat mal-meningite ser ikunu qed jifrankaw madwar €700. Kun qed jifranka ma' €700 għal kull tarbija b'investiment ta' €3 miljun fis-sena. Fil-fatt ftit tal-ġimgħat ilu l-Gvern kien ħabbar ukoll l-introduzzjoni ta' tilqima tal-pneumococcus li trabi fuq il-formularju tal-Gvern. Tilqima li kienet tingħata biss f'pajjiżna wara ħlas ta' €200 u li tilqa' għal mart fil-pulmun, il-pneumonja u infezzjonijiet fl-imnifsejn u fil-moħħ. Ix-xuq ma kinux biss fil-Partit Nazzjonalista kif kien nieżel mill-Gvern iżda anki fl-aħħar proġetti li tlestew minn Gonzi PN wara snin twal fuq l-iskaffa. Kumpanija Ingliża għarfet li Transport Malta li terminal ta' ċirkewwa għandu konkos li deteriora u ntuża konkrit inferjuri tant li qed jaqgħu biċċiet kbar tal-konkos. Il-konkos li jżomm il-pont ta' ċirkewwa u li minn fuq u jgħaddu eluf ta' passiġġieri li jaqsmu l-fliegu iddeteriora u jrid jinbidel. Dan 6 snin biss mindu Gvern Nazzjonalista tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi u l-Ministru Alaudex Giovanna De Bono inawgura dan it-terminal. Terminal li sewa mal-10 miljun euro minn fondi Ewropej u li tlesta eżatt qabel elezzjoni tal-2013. Ikkonkludi dan kumpanija Ġermaniża tal-Inġenerija bl-isem CTP Consulting wara li ġiet ikkommissjonata minn Transport Malta sabiex tispezzjona u tagħmel rapport fuq il-kundizzjoni ta' dan il-konkos. Il-Gazzetta The Times kwotat sorsi li jgħidu kif ir-rapport imbeda wara li l-ħaddiema fit-terminal ta' ċirkewwa bdew jinnotaw biċċiet kbar tal-konkos li waqgħu minn taħt il-pont. Ir-rapport tekniku jgħid ukoll li minkejja li l-pont kull ma ilu biss 6 snin li nbena, il-konkos diġà qed juri sinjali sew ta' deteriorazzjoni biex kbar li jista' jkunu ta' periklu għal dawk kollha li jaqsmu minn fuq dan il-pont.
Testijiet ikkonkludew ukoll il-konkrit li ntuża sabiex jinbnew il-kolonni li fuqhom jinżamm dan il-pont huwa ta' kwalità inferjuri sew għal dak li ntuża fil-bqija tal-istruttura. Transport Malta għamlet kuntatt ukoll mal-kuntrattur Charles Polidano iċċaqnu li kien responsabbli mill-proġett fl-2012 f'tentattiv li tinstab soluzzjoni għal din il-problema. L-awtoritajiet sottomettew ukoll ittra ġudizzjarja kontra l-kuntrattur, il-perit u l-project manager. Din mhijiex l-ewwel darba li l-awtoritajiet Maltin kellhom iħabtu ċomma proġetti infrastrutturali kbar difettużi li nbnew taħt Gonzi PN. Fl-2014 sar magħruf il-konkos difettuż Mater Dei fi żmien meta Gvern Laburista kien beda bi pjanijiet sabiex jibni żewġ solari fuq l-emerġenza sabiex jiżdiedu sodod fl-isptar. Konkos li biex jitranġa kien hemm bżonn spiża ta' 150 miljun euro mit-taxxi tal-poplu. Gvern Nazzjonalista kien iffirma rinunzja biex il-kumpanija Skanska li bniet l-isptar Mater Dei ma tkunx responsabbli għad-difetti li setgħu jinqalgħu fil-bini ta' Mater Dei. Illum fetħet it-tieni sejħa l-proġetti li se jibdlu 4 binijiet tal-Gvern fi proġetti li jgawdu minnhom għaqdiet mhux governattivi. B'investiment ta' €1 miljun l-binijiet tal-Gvern li jinsabu fi stat ħażin se jiġu arranġati għal skop soċjali. Fetħet it-tieni sejħa l-proġetti li se jibdlu 4 binjiet tal-Gvern li għal snin twal tħallew fi stat ħażin. B'investiment ta' €1 miljun l-binjiet li jinsabu fil-Belt, Birkirkara u San Ġwan se jingħataw ħajja ġdida biex għaqdiet lokali kunu jistgħu jagħtu appoġġ akbar lis-soċjetà. Fil-fatt din is-sejħa miftuħa l-entitajiet mhux governattivi, fondazzjonijiet, għaqdiet u istituzzjonijiet reliġjużi, kif ukoll għal gruppi ta' ċittadini li jnaqdu flimkien biex joffru servizz f'din id-dar flimkien. Fl-ewwel sejħa kien hemm għaqdiet li gawdew fosthom l-għaqda midlam għad-dawl u l-Fondazzjoni Richmond. Dan il-proġett ilu maħsub għal snin twal qatt ma kellna riżorsi biex nagħmlu. Grazzi għal kollaborazzjoni mal-Awtorità tad-Djar u l-Ministerju tal-Akkomodazzjoni Soċjali, irnexxinna nagħmlu dal-proġett li tant huwa bżonn już f'Malta. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonard McKay spjega li apparti l-proġett ambizzjuż ta' akkomodazzjoni soċjali hemm bżonn ta' proġetti li jmorru lil hinn minn hekk. Qed naraw il-bżonn għal faxex ta' persuni li għandhom bżonn iktar minn sempliċement ċavetta u saqaf fuq rashom. Għalhekk wara s-suċċess ta' żewġ proġetti pilota tas-sena l-oħra din is-sena se jkun hemm fond akbar allokat għal aktar proġetti li fihom proprjetà fi stat ħażin tiġi rranġata. Iċ-chairperson tal-Bord tal-Housing Speċjalizzat Dr. Rachel Xikluna spjegat il-proċess li bih se jara 4 proprjetajiet u l-inħawi jingħataw il-ħajja mill-ġdid. L-ewwel naraw il-bżonnijiet tal-user group, skont dawn il-bżonnijiet noħolqu brief fejn din il-brief l-għaqda l-organizzazzjoni mhux governattiva tispjega waqt kompetizzjoni lill-Kamra tal-Periti x'inhuma dawn il-bżonnijiet. Bekk il-periti jidħlu għal kompetizzjoni u jiddiżinjaw apposta għal dawn il-bżonnijiet. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes tenna li dawn huma proġetti xhieda ta' politika li tindirizza l-bżonnijiet speċifiċi fis-soċjetà. Peress li tinsaħħu l-istok, xtaqna li nagħmlu xi ħaġa speċjalizzata ma' NGOs u għaqdiet reliġjużi li jagħtu servizz lill-Awtorità Djar biex isaħħu l-akkomodazzjoni soċjali. Is-sejħal dawn il-proġetti tagħlaq it-2-6 ta' Lulju. Dawk interessati jistgħu jaċċessaw l-informazzjoni fuq is-sit housingauthority.gov.mt. L-Oppożizzjoni qed tirraġuna b'ħatfal dwar il-Kummissarju tal-Pulizija. Editorjal ta' Gazzetta Indipendenti jgħid li l-bojkott li qed tagħmel l-Oppożizzjoni mexxija minn Adrian Delija fl-iskrutinju parlamentari fuq il-kandidat riferuta l-ogħla kariga fil-korp juri djufija u disservizz lejn il-pajjiż. Intant, il-medja indipendenti rrapportat li l-Kummissjoni Venezia faħret anki dan il-proċess ġdid ta' għażla ta' Kummissarju tal-Pulizija naraw. Il-bojkot li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista fl-iskrutinju parlamentari tal-kandidat riferut Angelo Gaffa għal kariga ta' Kummissarju tal-Pulizija ġie mfisser bħala ġufija u disservizz lil pajjiż. L-editorjal tal-Indipendent saħaq li għall-ewwel darba f'pajjiżna se jkollna kummissarju tal-Pulizija magħżul bi proċess trasparenti minflok magħżul mill-Gvern. Fisret is-sistema ġdida mill-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku li għamlet skrutinju u qarblet il-kandidati kollha bħala waħda distakkata mill-politika. L-editur tal-Indipendent żied jgħid li hemm 3 rounds ta' skrutinju fuq min se jokkupa l-ogħla kariga fil-korp u l-Oppożizzjoni involuta fit-2 minnhom.
L-oppożizzjoni involuta fil-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku hekk kif hija għandha żewġ membri li nominathom hi u anke chairperson Louis Naudi inħatar biqbil mal-kap tal-Oppożizzjoni. Dan fil-waqt li l-Oppożizzjoni iparti mill-Kumitat Parlamentari għal ħatrit pubbliċi u għalhekk bl-ebda mod ma tista' tgħid li mhix involuta fil-proċess tal-għażla. L-editorial żied jgħid li l-Oppożizzjoni għandha l-obbligu li tagħmel skrutinju lil persuna li se tieħu f'idejha tmexxija tal-Korp tal-Pulizija. L-Independent żidet tgħid li l-Oppożizzjoni qed tirraġuna b'ħatfall filwaqt li staqsi kif il-fatt li l-Partit Nazzjonalista qed jagħmel dan il-bojkott x'benefiċċju se jkun għall-pajjiż. Intant il-Gazzetta llum irrapportat li l-Kummissjoni Venezja faħret il-kunċetti leġislattivi dwar il-proposti dwar il-Kummissjoni Permanenti kontra l-Korruzzjoni, dwar dawk ingaġġati mal-Gvern bħala persuni ta' fiduċja, dwar il-ħatrit tas-segretarji permanenti u l-mod kif se jkun maħtur il-Kummissarju tal-Pulizija. L-lum irrapportat li l-Kummissjoni Venezja faħret il-proposti tal-Gvern fil-qasam tal-ħatra u l-disciplinar tal-ġudikatura u diskrevit bħala pass fid-direzzjoni tajba dawn il-bidliet kollha. Tamir ġdid se jagħmilha aktar faċli biex membri mit-taqsima tal-protezzjoni ċivili u sewwieqa ta' ambulanzi jisuqu aktar b'mod siguru waqt li jkunu fit-triqthom biex jassistu f'xi emerġenza. Dan wara li l-Kunsill Malti għas-Sigurtà fit-Toroq provda Fresnel Lenses biex ix-xufiera jkunu jistgħu jaraw dak kollu li jkun għaddej minn mal-vetturi tagħhom huma u jsuqu. L-ambulanzi kollha u parti sostanzjali mill-vetturi tal-protezzjoni ċivili ġew mamra blenti li ser tiffaċilita s-sewqan ta' dawn il-vetturi kbar fit-toroq Maltin. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Kunsill Malti għas-Sigurtà fit-Toroq, hekk kif ġie spjegat li l-hekk imsejħa Fresnel Lens tagħmilha aktar faċli sabiex is-sewwieqa ta' dawn il-vetturi għolja jkunu aktar konxi ta' dak li għaddej madwarhom. Normalment il-mera tara l-ġemp tal-vettura. Det joħroġlok barra dak il-comfort zone u li hemm tajjeb li meta intħattares ġo fiha tara li ma tistax tara meta inti għandek nies pereżempju niżlek minn fuq il-bankini u għandek rota li ġejja fuq in-naħa ta' ġewwa, ara minn ma trid tinħarsu l-element ta' sigurtà. Is-survella spjegaw ukoll kif kumpaniji f'Malta li jagħmlu użu minn vetturi kbar jistgħu jitolbu lill-Kunsill sabiex jippruvaw dawn il-Fresnel Lenses b'xejn qabel jixtruhom. Jiġu kontakt magħna, ġifieri through il-Facebook page ta' Transport Malta jew inkella l-Malta Road Safety Council, juruna l-interess u aħna lesti li mmorru nintaqgħu magħhom, nispjegawlhom intom xi samples biex huma jkunu jistgħu jippruvaw max oġġett bħal dan sempliċement taraħ tippruvah. Preżenti għall-konferenza l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri flimkien mal-Ministru għat-Trasport Ian Borg esprimew is-sodisfazzjon tagħhom għal din l-għodda. Il-Ministru Camilleri sostna li dawn l-aġġeġġi se jżidu l-effiċjenza speċjalment mal-membri tat-taqsima tal-protezzjoni ċivili meta bħeffa li ma bħala jkunu sejrin fuq post fejn issejħet l-għajnuna. Vjaġġ tagħhom bil-vettura huwa importanti ħafna anke li jaslu fl-inqas ħin possibbli. Dan il-mekkaniżmu din it-teknoloġija serntejn sabiex anke waqt li jkunu qed isuqu il-vetturi kbar tagħhom fit-toroq tagħna jkunu aktar sikuri u anke jkunu jistgħu jiffukaw aktar fuq it-triq sabiex ikunu jistgħu jaslu fil-post li hemm bżonn jagħtu l-għajnuna tagħhom fi ftit minuti. Intant il-Ministru Ian Borg sostna l-importanza tal-ħidma kemm tal-membri tat-taqsima tal-protezzjoni ċivili u infermiera fl-ambulanzi li jassistu f'ċirkostanzi ta' emerġenza. Jiena minn hawn nirringrazzja l kull min ħadem mhux fuq dan il-proġett biss imma anke lilhom lix-xufiera li jagħtu l-ewwel rispons u jkunu hemmhekk sabiex jgħinu lill-poplu Malti Wawċi f'ċirkustanzi xejn pjaċevoli. Dawn l-aħbarijiet u oħrajn tistgħu ssibuhom fuq is-sit one.com.mt. Se ngħaddu issa l-waqfa qasira ta' riklami, ibqgħu magħna. Go Freedom mobile plans from €12.99 monthly. Compatible with Go Easy Buy. Terms and conditions apply. Il-wage supplement hija l-għajnuna li qed jagħti l-Gvern biex minħaddem u self-employed iżommu l-ħaddiema fl-impjieg. Din il-miżura ser tibqa' bl-istess format sal-aħħar ta' Ġunju u ser tkun riveduta u mġedda wkoll għal bejn Lulju u Settembru. Żur regeneration.maltaenterprise.com għal aktar informazzjoni. Flimkien nejnu l-ekonomija tirpilja. Mega sale broħs ta' 30% minant ċentro Casalinga. Issibu prezzijiet speċjali fuq fridges, freezers, washing machines, cookers, air conditioners, built-in appliances u ħafna appliances oħra għad-dar.
Għalhekk għall-aqwa prezzijiet u servizz garantit ċentru Casalinga ta' Santa Venera. Ċentru Casalinga. Center Park Orly, your shopping center. Electra, built around your needs for the comfort of your home, office and commercial spaces. Built around your needs. Electra. Visit electra.com.mt. Nilqakom lura magħna nkomplu b'aktar aħbarijiet. Illum komplet tinstema' l-kompilazzjoni tax-xhieda fil-każ kontra negozjant Jorgen Fenech, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Fuq il-pedana tax-xhieda tela Johan Cremona, issieħeb fin-negozju ma' Fenech. F'seduta li damet ġurnata sħiħa komplit il-kompilazzjoni tax-xhieda fil-każ kontra in-negozjant Jorgen Fenech, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Fil-qorti xed Johan Cremona sieħeb fin-negozju ma' Fenech u li kien jikri l-uffiċċju tiegħu minant Melvin Tewma, il-middleman u x-xut ewlieni f'dan il-każ. L-ispettur Kitarno qal li l-pulizija għalqet l-investigazzjonijiet tagħha fuq Johan Cremona u mhuwiex qed jitqies bħala suspettat f'dan il-każ u f'dan l-istadju m'hemmx il-ħsieb li jittieħdu passi kriminali kontrih. Cremona akkumpanjat mill-avukat tiegħu Chris Buzzietta, is-sieħeb legali fid-ditta legali tal-avukat u d-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi qal li beda jiskopri dwar il-qtil ta' Caruana Galizia minn Ġunju 2018 meta kienet Camilleri marandu u talbu biex ikellem lil Melvin Tewma. Għalju ħall Camilleri għan Tewma imma ħallihom jitkellmu waħedhom. Waqt li Kenneth u Melvin bdew jitkellmu, Johan ħin minnhom ra lil Kenneth iwarab miħdej Melvin u jaqbad it-telefon. Cremona xed li l-għada Kenneth marqandu u hemmhekk kien hemm ukoll Melvin. Qal li tkellmu bejniethom u Melvin der irrabjat, però ma jafx qalu. Irrakkonta li reġgħu iltaqgħu darb'oħra l-belt u semma lil Melvin Tewma jgħid lil Kenneth irranġalhom għall-bejl. Meta hu saqsa lil Melvin Tewma x'inhu jiġri, qallu li qed jitkellmu biex jagħti l-libertà proviżorja lill-aħwa De Giorgio. Xed li wara dan l-episodju, Melvin Tewma qal lil Johan Cremona, Jorgen Fenech u Keith Kembri tradewni. Johan Cremona qal li minn dakinhar għal sena u 5 xhur Tewma baqa' jgħidlu l-istess storja. Cremona xed li mażmien Tewma kien qallu li qabduh Jorgen u Keith biex joqtol lil Caruana Galizia u kien jgħidilhom ħanikxifhom it-tnejn. Johan Cremona saħaq, jien ma nafx hux veru li Fenech u Kembri għandhom x'jaqsmu fil-qtil, jien dejjem x'kien jgħid li Melvin. Johan xed li Tewma qallu li Fenech qallu biex waqqaf kollox fil-qtil, imma Tewma qal ma' Cremona li ma rridx jaqgħad ċajt u kompla bil-qtil bil-flus ta' Fenech. Meta ġieli kont ngħidlu possibbli Keith u Jorgen għamlu hekk, kien jitlifa, allura ġieli kont nispiċċa ngħidlu kontra Jorgen Fenech immu kien jisplodi, xed Cremona b'referenza għal Tewma. Fuq il-pedana tax-xhieda Johan Cremona der li għadu sissa mhux jemmen b'dak li Fenech jinsab akkużat bih. Fil-fatt fl-ewwel stqarrija li tal il-pulizija, Cremona kien qal li Jorgen Fenech żgur mhux involut. Johan Cremona spjega li l-aħħar darba li ltaqa' ma' Melvin Tewma kien fil-11 ta' Novembru. Dakinhar Tewma kien marandu u rċieva telefonata li se jagħmlulu rejd is-sibt. Johan qal li sema' is-sibt se jagħmlu lir-rejd ma jafux li għandu l-lottu. Imbikkem Cremona xed, kuljum sal-11 ta' bil-lejl Melvin dejjem kien jgħid l-istess affarijiet. Kont ngħaddi satejn ta' martirju miegħu kuljum. Mara tmissieri wkoll ma ħallinix kwiet ingawdi l-aħħar ftit ġranet miegħu sakemm miet. Johan Cremona xed li Melvin kien jgħidlu li hu kellu kuntatt dirett mal-eks kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar jew inkella ma' Edwin Brinkat il-ġojja. Cremona qal li Tewma qallu li Lawrence Kutajjar avża lil Melvin Tewma fuq il-każijiet tal-ħasil ta' flus u li l-Europol jafu bir-recordings. Intant il-prosekuzzjoni qalet li dak li qed jgħid Cremona qed jiġi investigat. Mistoqsi mid-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi, Johan Cremona qal li Keith Kembri għamel kuntatt miegħu f'Settembru illi għadda. Kien kellmu fuq il-gaming imbagħad saqsih fuq Jorgen Fenech. Qal li Jorgen dak iż-żmien kien imsiefer u Keith der inkwetat fuqu għax ma bedix iwieġbu.
Għallu jekk jaqbdek ejdlu li rrid inkellmu. Intant fuq il-pedana tax-xhieda kellu jixed Edgar Brinkat, iżda dan kellu jinġib barrest wara li telaq. L-ispettur Kitar nonforma lil qorti li Brinkat mhux jitqies bħala suspettat. Brinkat li jaħdem bħala bejjieħ tal-karozzi irrakkonta li darba mar Tewma għandu u qallu li hum deffes fil-qtil ta' Karwana Galizja. Iddeskriva li Tewma beda jaġixxi bħala wieħed miġnun u disprat. Brinkat irrakkonta kif u taħ il-parir biex ma jitkellimx għax Jorgen raġel b'saħħtu. Edgar Brinkat jirrakkonta kif darba Melvin Tewma ma setax jaqbad lil Jorgen Fenek u kien sejjer ikellem lil Kiċ Kembri imma Edgar rażżan lil Tewma u qallu jekk hux jiġġennen li jmur jitlob il-flus lil Xkembri meta ma jafx jekk kienx imdeffes. Edgar Brinkat qal li Melvin Tewma kien jgħidlu li peress li Fenek għandu lil Kiċ Kembri jgħinu rid iqabbad avukat bħal Simon Busuttil, Jason Azzopardi jew Karol Akolina. Il-ġoja rrakkonta kif Kutajjar talbu jieħu minn ras Tewma dwar fejn qed iżomm ir-recordings. Il-qorti tal-appell bidlet sentenza ta' ħabs għal waħda ta' 6 xhur ħabs sospiżi għal sena war li nstema' li l-mara kabret il-kannabis biex tikkura l-ansjetà tagħha. Mary Claire Camilleri 40 sena kienet mixlija li fl-2014 kienet qed tkabbar ħaxixa tal-kannabis. Id-difiża argumentat li meta tkabbir tal-kannabis isir f'ammonti żgħar u għall-użu personali wieħed m'għandux jingħata sentenza ta' ħabs. Fl-2015 l-ispettur Nicholas Sant kien xedt li Camilleri kienet ċaħdet li kien hemm involuti persuni oħra u stqar li tkabbir sar b'mod mhux professjonali. L-imħallef Konsolo Xeri Herrera notat li l-ewwel qorti kienet tlaqat il-fatt li l-kannabis kienet għall-użu personali tal-akkużata. Il-kwistjoni kienet jekk kabriċ aktar minn pjanta waħda. Il-qorti tal-appell qalet li l-qorti kriminali ma setgħetx tagħti sentenza ta' priġunerija iżda kellha tirrikorri għal sentenzi oħrajn. Naqilbu is-suġġett l-awtorità tal-ippjanar ħejjiet dokument qabel ma tidħol applikazzjoni għall-iżvilupp fuq is-sit fejn kienet il-lukanda ġerma. Dan is-sit li ilu snin fi stat ta' abbandun mistenni jgħaddi minn żvilupp biex jiġbed lejh turisti ta' kwalità. Madankollu mhux mistenni li l-iżvilupp jaqbes il-65,000 metru kwadru u fih se jkun hemm pjazzetta bi spazju miftuħ għall pubbliku filwaqt li t-torri ta' San Tomas jibqa' jidher mill-baħar. L-awtorità tal-ippjanar ħejjiet dokument għal żvilupp għas-sit li ilu fi stat ta' abbandun f'dik li kienet il-lukanda ġerma f'Witilajn. Fid-dokument hemm miktub li l-iżvilupp li se jsir niżel għal 65,000 metru kwadru. Fi kliem il-perit Joseph Scalpello, mill-awtorità l-ippjanar is-sit f'Witilajn għadu jrid jgħaddi minn riġenerazzjoni biex jiġbed lejh turisti ta' kwalità. Il-pjan ta' żvilupp huwa mqassam fi pjan komprensiv ta' akkomodazzjoni turistika, żona residenzjali u anke ħwienet fost oħrajn. L-iżvilupp proposti jgħid ukoll għandu jkun hemm pjazzetta bi spazju miftuħ għal pubbliku filwaqt li t-torri ta' San Tomas mibni mill-Gran Mastru Hall of the Winja Court jibqa' jidher mill-baħar. Intqal li bini 32 metru l fuq mill-livell tal-baħar jista' jiġi kkonsidrat. L-awtorità tal-pjanar qalet li dan id-dokument li jsir qabel tidħol applikazzjoni għal żvilupp huwa miftuħ għal konsultazzjoni sa' 29 ta' Lulju. L-awtorità tal-ippjanar se tkun qed tagħmel użu minn teknoloġija avvanzata biex jingħata ħajt tal-ken lill-ambjent. Il-proġett diġitali b'investiment ta' 7 miljun euro fondi Ewropej se jkonverti lil Malta f'ġeografija diġitali. Dan il-proġett se jippermetti li jittieħdu ritratti tal-ambjent Malti biex inħarsuh. Il-proġett Sintegrem li se tkun qed tmexxi l-awtorità tal-ippjanar huwa ntis biex ibiddel il-mod li bih tiġi miġbura u interpretata l-informazzjoni. Il-proġett b'investiment ta' 7 miljun euro ta' fondi Ewropej se jkonverti lil Malta f'ġeografija diġitali li se tkun qed tagħti informazzjoni intelligenti fil-qasam tal-ippjanar kemm fuq l-art kif ukoll fil-baħar. Dan il-proġett se jkun qed jippermetti li jittieħdu ritratti tal-ambjent Malti sabiex nifhmu aħjar it-tibdil li jista' jiġri fl-ambjent. Il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia spjega kif din is-sistema se jkun hemm għajn oħra ta' seqer fuq l-infrastruttura l-ħadra. Il-professur Xavier Formosa qal li dan il-proġett qed isir anke permezz tal-kooperazzjoni mal-Università ta' Malta. Dan l-apparatu software se jintuża mill-awtorità tal-ippjanar biex jiena tagħmel l-iżvilupp intelligenti li pajjiżna tant jeħtieġ. Dan huwa ħarsa l qudiem allura għall-iżvilupp intelligenti li se jkollna llum, għada
u pitata. Fil-waqt li s-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi qal li b'investiment Ewropew qed jitwettaq proġetti li qed jiġbor informazzjoni f'sistema waħda ċentralizzata. Permezz tagħha din id-dejta miġbura f'din is-sistema ġdida se jkun qed jiġi faċilitat il-proċess tal-ippjanar kif ukoll anka faċilitajiet ġodda bħala parti minn digitalizzazzjoni aktar wiesa fil-qasam ta' dak li għandu x'jaqsam mal-ippjanar u l-ġeografija ta' pajjiżna. Se ngħaddu issa l-ġabra ta' aħbarijiet mix-xena internazzjonali. Il-perjodu transitorju ta' Brexit se jintem fl-aħħar ta' din is-sena. Dan kien deċiż wara laqgħa bejn il-Prim Ministru Ingliż Boris Johnson, il-President tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea Charles Michel, il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen u l-President tal-Parlament Ewropew David Sassoli. Il-pass li jmiss issa hu li jintlaħaq qbil dwar il-kummerċ bejn iż-żewġ partijiet sa tmiem dan is-sajf. Id-diskussjonijiet dwar Brexit mistennija jkomplu f'Lulju illi ġej biex ikun konkluż il-ftehim kollu sa tmiem is-sena. Il-Gvern Ingliż u l-Unjoni Ewropea qalu li se jibqgħu jaħdmu għal relazzjoni tajba bejniethom fl-aħjar interess taċ-ċittadini. Qalu li huma kommessi wkoll li l-ftehim tal-ħruġ ikun implementat b'mod sħiħ u fi żmien xieraq. L-awtoritajiet Amerikani ddikjaraw li l-mewt tal-Afrikan Amerikan Rayshard Brooks li nqatel meta kienet jaħrab minn żewġ uffiċjali tal-pulizija huwa omiċidju. Brooks inqatel f'parkeġġ barra stabbiliment tal-ikel il-ġimgħa li għadda. Il-kap tal-pulizija f'Atlanta f'Georgia irriżenjat brabta ma' dan il-każ u l-uffiċjal tal-pulizija li huwa suspettat wara l-isparatura li qatlet lill-vittma tkeċċa minn xogħlu. Madwar l-Istati Uniti għadhom għaddejjin protesti kemm brabta mal-mewt ta' Brooks u anke mal-mewt ta' George Floyd ftit tal-ġimgħatilu. Bosta monumenti pubbliċi inkluż tal-ewwel President Amerikan George Washington f'Chicago ġew ivvandalizzati. Intant fir-Renju Unit il-Prim Ministru Boris Johnson ikkundanna l-vjolenza li ħakmet protesti kontra r-razziżmu li saru f'Londra fl-aħħar jiem. Kawża hekk mal-100 persuna għadhom qed jinżammu arrestati. Stabbilimenti kummerċjali madwar il-pajjiżi Ewropej qed jerġgħu jiftħu mill-ġdid wara kważi 3 xhur u l-Gvern Franċiż neħħa kull restrizzjoni brabta mal-ivvjaġġar lejn pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea. Il-Ġermanja, il-Belġju, il-Kroatja u l-Iżvizzera fetħu mill-ġdid il-fruntieri mal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Il-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat laqa b'sodisfazzjon il-fond ta' 3 miljun euro li tħabbar mill-Prim Ministru Roberta Bela bħala parti mill-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika. Fis-stqarrija l-Kunsill li jirrappreżenta l fuq minn 1800 taqda volontarja wara l-apprezzament li t-talba li jagħmel f'isem is-settur intlaqet mill-Gvern u issa se jassigura li dawn il-fondi jitqasmu b'mod ġust. Qal li se jkun hemm sessjonijiet ta' informazzjoni biex l-qdiet ikunu informati kif japplikaw għal dawn il-fondi u li l-istess fondi jkunu disponibbli fi żmien raġonevoli. Il-Kunsill irringrazzja lil Prim Ministru Roberta Bela, lill-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna u lis-Segretarju Parlamentari għall-Volontarjat Clifton Grima tal-ħidma kontinwa f'settur ta' ġid kbir għas-soċjetà. Illum ġew iffirmati żewġ ftehimiet biex is-siti online tal-Gvern kif ukoll l-applikazzjonijiet diġitali jkunu aċċessibbli għal persuni b'abiltajiet differenti. Il-kooperazzjoni bejn l-Awtorità Maltija għall-Komunikazzjoni, il-Fondazzjoni għall-Aċċessibilità tal-Informazzjoni Teknoloġika u l-Kummissjoni għal Persuni b'Diżabilità se twassal biex sal-aħħar tas-sena kull sit elettroniku tal-Gvern ikun aċċessibbli għal kulħadd. Ġew iffirmati żewġ ftehimiet biex is-siti online tal-Gvern kif ukoll l-applikazzjonijiet diġitali jkunu aċċessibbli għal persuni b'abiltajiet differenti. Dawn il-ftehimiet isegwu direttiva tal-Unjoni Ewropea li sal-aħħar ta' din is-sena kull mezz diġitali għandu jkun aċċessibbli minn kulħadd. L-ewwel ftehim ġie ffirmat bejn l-Awtorità Maltija għall-Komunikazzjoni l-MCA u l-Fondazzjoni għall-Aċċessibilità tal-Informazzjoni Teknoloġika l-FITA u tieni wieħed ġie ffirmat bejn l-MCA u l-Kummissjoni għall-Persuni b'Diżabilità. Il-Kummissjoni għal persuni b'diżabilità se tkun qed tgħaddi d-diffikultajiet online li jaffaċċjaw il-persuni b'abiltajiet differenti lill-MCA għal aċċess aktar faċli. Se nkunu qed naraw u nidentifikaw il-websites li l-aktar jintużaw, ġifieri se naraw il-priorities tal-website fejn imbagħad aħna nkunu qed ngħadduhom lill-MCA u niddiskutuhom magħhom biex huma jibdew il-proċess anke mal-fita. Il-kap eżekuttiv tal-MCA Ġesmond Buġeja qal li flimkien mal-Kummissjoni se jkunu qed jaċċertaw li l-aċċessibilità online tkun għal kull persuna. Aħna marbutin ukoll bid-direttiva illi sal-aħħar tas-sena
ħankunu rajna madwar 100 sit elettronika tal-Gvern u naċċertaw ruħna li dawn ikunu konformi ma' din id-direttiva. Minnaħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali Clayton Bartolo qal li t-teknoloġija m'għandix ikollha frontieri u għalhekk il-Gvern huwa impenjat sabiex ikompli jżid l-aċċessibilità diġitali. Daw l-ftehim li firmajna llum qegħdin inġibu fis-seħħa aħna passi ieħor importanti l qoddim fejn grazzi għal dawn l-ftehimiet ħajkolna l-Awtorità Maltija għall-Komunikazzjoni, il-FITA, flimkien anke mal-Kummissjoni għall persuni b'Diżabilità illi bejniethom se jkunu qegħdin jassiguraw illi l-websites u l-apps kollha tal-Gvern ser jibdew jiġu aċċessibbli għal persuni b'abilitajiet differenti. Ix-xena ta' ċensa u ċ-Ċina billi żarabjat fost miftuħ se terġa' tfetx. Fi ġnien l-Apparelli fil-Belt se jkun hemm ċinema miftuħ li jista' jakkomoda se 300 ruħ bil-qiegħda. Min se jmur bejn il-25 u 28 ta' Ġunju se jkun jista' jara films li anke nħadmu f'Malta. Bejn il-25 u 28 ta' Ġunju, il-kapitali ta' pajjiżna se toffri numru ta' attivitajiet fosthom ċinema fil-miftuħ fi ġnien l-Apparelli. Iċ-ċermen tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason Mikallef sqar kif din l-attività kapaċi tilqasa 300 persuna bil-qiegħda filwaqt li xorta tinżamm id-distanza soċjali. Fis-sigħat ta' qabel daw il-ġranet, fl-istess ġranet, ser ikunu għaddejjin attivitajiet ta' kostumisti fil-Belt Valletta, fil-Pjazza Tritoni, Pjazza San George, Triq ir-Repubblika u Triq il-Merkanti qabel il-film, imbagħad naturalment in-nies ikunu jistgħu waqt li jsir il-ħin tal-film jiġu hawnhekk biex isegwu il-film bħala Cinema City. Il-Kummissarju tal-Films Johan Grek ħabbar il-films li se jintwerew fosthom The Greatest Showman u Jurassic World. Apparti dawn se jintwerew 3 films li ħadmu f'Malta, fosthom World War Z, Captain Phillips u 13 Hours. Preżenti għal konferenza tal-aħbarijiet kien hemm il-Ministru għall-Kultura Jose Herrera li tkellem dwar lan ta' din l-attività. Nikkreaw atmosfera ta' attivitajiet kulturali u soċjali. Biex bekk inħajru n-nies jitlu fil-belt u kif ikunu fil-belt, jieħdu pjaċir bl-attivitajiet li kunet jisiru u jonfqu l-flus fil-restaurants, il-bars tagħna, il-clubs tagħna, jixtru l-ħwejjeġ minn hawnhekk, nerġgħu nresqu n-nies ġewwa l-belt. Min-naħa tagħha, il-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli saħqet fuq l-importanza ta' attivitajiet bħal dawn li jżewqu l-kalendarju kulturali ġdid. Fl-istess konferenza tkellem is-Sindku tal-Belt Alfred Zammit li qal kif qed iħares il qudiem biex jara l-Belt Valletta tieħu l-ħajja li kellha sa ftit ta' żmien ilu. Qabel intemmu dan il-bulettin se naraw xemm imħejja l-programm li kirix. Insellim il-daw kolla din isegwu One News il-lejla jkomplu ħafna avventuri tal-parteċipanti ġewwa l-Indonezja. U dawn illum il-parteċipanti ħajkunu din jirilaxxaw ħafna u ħafna friken il-baħar lura fl-oċean. Finalment ħajkunu din ukoll telajn muntanja Mount Egan u dan il-vulkan magħruf ħafna għal Blue Flame tiegħu. Dan u aktar fit-8:05 fuq One. U bekk intemmu hawnhekk dan il-bulettin tal-aħbarijiet, grazzi tal-attenzjoni. Nawguralkom il-kumplament tas-serata tajba nsellmilkom. Marcon Group. Sport for choice, value for money. One-stop shop for everyone's needs. Marcon Group. Bank of Valletta, impenn lejn is-suċċess tiegħek. Tul is-sessjoni tal-lum fuq il-Borża ta' Malta, in-negozju kien mifrux fuq 7 isma. B'sem wieħed jirreġistra gwadan u 3 jirreġistraw telf. Kien hemm ukoll 3 isma li maraw rebda tibdil fil-prezz tal-eluq.
L-isma ta' Malta International Airport gwadanjaw 5 ċentesmi biex għal-uljum f'livell ta' 5,70 €. L-isma ta' Go tilfu 2 ċentesmi biex għal-uljum f'livell ta' 3,50 €. L-isma ta' International Hotel Investments tilfu 4 ċentesmi biex għal-uljum f'livell ta' 55 ċentesmu u nofs. L-isma ta' RS2 tilfu 2 ċentesmi biex għal-uljum f'livell ta' 2,30 €. Tul is-sessjoni tal-lum kien hemm ukoll attività fl-isma ta' Bank of Valletta, Melita Investments u Farsons Group. Iżda minkejja dan in-negozju ma kien irreġistrat l-ebda tibdil fil-prezzijiet tal-eluq ta' dawn l-isma. Bank of Valletta, impenn lejn is-suċċess tiegħek. Ma d-daqqatajn jirritorna b'sensiela ġdida. Dan is-sajf għal min ikun jixtieq iżur postijiet ġodda din id-darba tefa ta' ġebla biss il-bot minn xtutna u dan minħabba restrizzjonijiet ta' safar post wieħed hemm. Mawra jew avventura f'qiegħ il-baħar. L-avventuri se jkomplu wkoll fiċ-Ċina b'riċetti ġodda li kulħadd jista' jagħmilhom fiċ-Ċina tiegħu. Kif ukoll se nżuru xi rsiżjed u ambjenti oħra siguri. Dan u aktar f'mad-daqqatajn mill-4 l-1 ta' Lulju. Stat ta' fatt. Għada fid-9 ta' filgħaxija fuq Wal. Aħna l-kollu liet ta' pajjiż wieħed ma' fatti. Rispettu l-ewwel. Għada, fl-10:30 ta' filgħaxija. Fuq Wal. Dejjem kontu miegħi għaliex dejjem hemmit fikom. Dejjem hemmit fikom. U llum irridkom tkunu protagonisti miegħi biex flimkien immexxu lil dan il-pajjiż il qudiem. Inkomplu niġġeddu maratona ġbir ta' fondi tal-Partit Laburista b'differenza. Inizjattiva imqasma matul ġimgħa sħiħa mit-2 sal-ħadd 21 ta' Ġunju. Ingħaqad magħna, kun parti minn din l-inizjattiva sabiex flimkien inkomplu niġġeddu. Mill-istudios ta' CPI Media minn ġewwa d-Dar ta' San Giuseppe Santa Venera fi 17, 18 u 19 ta' Lulju mill-5 ta' filgħaxija sa nofs il-lejl ser inxandru live it-18 l-edizzjoni tal-maratona Oħloq bis-Sima. Il-COVID-19 ġabet ħafna aktar faqar fejn qed jgħinu l-patrijiet MSSP fil-Peru, Pakistan u l-Filippini. Għalhekk qed nitolbukom biex anki u speċjalment din is-sena tkunu ġenerużi mal-ħafna familji fqar li qed isibuha diffiċli anki biex jixtru x'jieklu. Tridu toħolqu bis-sima?
mill-bord, smajt leħen jajjat li bismi Ġiżel. U partit li għandu kanser. Tista' ħafna treatment u tagħmel ħafna affarijiet imma marit, partit marit. Kulħadd ġie iddrogat, kulħadd ġie illoppjat. Il-mexxejja tan-nies ukoll huma drogati. Kanser, partit marit, drogat. Maratona ġbir ta' fondi. Għal donazzjoni ta' 15 euro ċempel fuq 5170 2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċempel fuq 5180 2036. Għal donazzjoni ta' 50 euro ċempel fuq 5190 2060. Jew SMS b'donazzjoni ta' 6 euro u 99 ċentesmu fuq 5061 8900. Tistaw kol iċċempel fuq il-Pledge Line fuq 2124 2620. Fissem il-Partit Laburista ngħidulek grazzi. Sinjuri, serta tajba l-darbohra, tini program taħna di tamel parti mill-maratona ġbir ta' fondi Brizil Partit Laburista, kena l-ewel parti mill-6 u 7 kwart u kellna l-aħbarijiet u issa nkomplu bit-tini parti u ħanibda mal-ewel billi mmorru lejn is-siġġiewi fejn qed naraw issa l-ewel filmati tilajn mid-drone taħna li qed titikom stampa sabiħa ta' dan ir-raħal li huwa għal-qalbna ukoll. Inżalimlek Anton Falzon li hemmhekk qed jiltaqgħu mal-kumitati tad-distret. Inżalim lek Anton, sena tajba. Veduti mill-isbaħ. Inselim lek, Karl, il-komplement tal-lejla tajba lilkom li din is-seguna minn djarkom. It-tieni parti ta' pjazza, ħna ninsabu hawnhekk issa mal-ħbib tagħna tas-Sid Distret, ninsabu fil-qalba tas-Siġġiewi. Ħdejja kif tistgħu tindunaw għaw ukoll is-segretarju organizzattiv William Lewis u anki il-segretarja tal-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista Catherine Fenech. Flimkien magħhom aħna ħankunu qegħdin nilqgħu kif edna aktar kmieni wkoll il-Partit Laburista qed jiġi għandkom, qed idur il-pjazzett li rħula biex niltaqgħu magħkom fejn is-soltu intom tiġu għandna illum qegħdin viċin tagħkom aktar. Ħanibdew niltaqgħu mal-ħbib tagħna mill-Kumitat Lokali ta' Siġġiewi, nilqa' miegħi hawnhekk lill-President is-Sur Nicolas Kassar u flimkien miegħu ukoll is-Segretarju Adrian Farrugia li huwa wkoll inċidentalment kunsillier hawnhekk fis-Siġġiewi. Nselmilkom. Kif intom? Nista' ngħid li minn ġa Siġġiewi ġbarna s-somma ta' 3256 euro u 9 ċentesmu. Nitlob il-dawk li ma lħaqniex morna għandhom sabiex dawn iċemplu sabiex jikomplu jagħtu u nkabru s-somma tal-partit. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna lilkom tal-ħidma tagħkom, nawguralkom il-komplement lejla tajba, se nkomplu niltaqgħu ma' aktar ħbib tagħna, aktar kumitati ħamorru issa ħalluqa, nilqgħu magħna lis-segretarja Lucia Massa, lil Nancy Falzon u anki lil Konċetta Karwana. Kif intom il-lejla? Mhux ħażin grazzi. Nixtieq nirringrazzja lil ħalluqin kollha l dawk li taw u l-qawna ġadarhom u l dawk kollha li ċemplu. U nappella lil dawk li għadhom ma tawx jekk joġobhom jew javviċinawna jew iċemplu fuq dawk in-numri li dejjem għaddejjin fuq l-iskrin. Is-somma li ġbarna aħna hija s-somma ta' 2672 euro. Nirringrazzjawkom. Nixtieq nirringrazzja wkoll il-Marija Magri ma setax tiġi u l-dajna li kienu ta' għajnuna wkoll biex għenuna niġbru u l-President u l-ġużi xikluna wkoll. Grazzi u nawgurawkom ukoll il-ħidma tajba, nafu kemm taħdmu f'ħalluqa, napprezzaw immens fisem il-Partit Laburista. Grazzi immens li għedin maħna. Nilqaw is-samana il-ħbib tagħna ta' ħal-qormi qed naraw hawnhekk għandna lis-Sindku Sur Renald Falzon li huwa wkoll il-President tal-Kumitat Lokali f'ħal-qormi u anki lill-Kaxxier is-Sur Ċali Duka. Mela, Leonis, grazzi lilkom u nirringrazzjaw Riema nilek il-verità ftit. ħriġna sissa ftit għamilna appell u ħriġna niġbru. Ftit ħriġna niġbru ġbarna s-somma ta' 2500 euro, bis ngħid il-verità qed nirċevu ħafna telefonati u nkompli nappella
biex inkomplu ċemplu nanna sa nhar il-ħadd dejjem bil-ġbir, kull min iċempli namurru aħna f'daru. Kemm żammejna naqal-bod biex nġibu rispett ħabba tal-Covid. Biss nappella Riema wkoll ħafna tgħidulna li tiċemplu lill-partit u da biex iċemplu jużaw it-telefon jekk qed jibżgħu forsi ħabba d-distanza. Ftit mant il-ħafna maħniex għaddejjin veru minn daqshekk żmien feliċi, ma ftit mant il-ħafna ħankomplu nkabru dal-partit. Napprezzaw, grazzi li kontu magħna, l-aħħar kelma minn naħa tiegħek. Kemm nirringrazzja waħda lil George Kassar u Silvia Kassar u Sentendir Kaxxil li l-iktar li ħadmu għal din is-somma li ġbarna. U sellili għal Riema. Nservik. Grazzi ħafna, mela hemmhekk iltqajna mal-ħbib tagħna il-Riema mill-Kumitat Lokali. Naturalment din is-sena hija sena importanti għall Partit Laburista, 100 sena minn meta l-Partit Laburista beda jagħti semu fil-pajjiż, huwa dominanti biex ngħidu hekk f'dan għall-pajjiż, intom minn djarkom ejjew għamlu d-differenza għatu lotjiet tagħkom bris il-maratona ġbir ta' fondi li l-qofol tagħha nfakrukom li jintlaħaq propju il-ħadd li ġej. Nilqa' samiegħi lill-Membru Parlamentari Ewropew Alex Saliba, kif inti? Kif aħna, all right. Inna ftit ma niltaqgħu. Jenna daqsxejn ma niltaqgħu illum qegħdin home ukoll aħna. Inti fil-veru sens tal-kelmi qed home. Vera home eżatt qudiem id-dar illum. U ġifieri il-qajt ukoll l-inizjattiva li għamel il-Partit Laburista naħseb din hija l-ewwel darba inizjattiva tajba ħafna li mhux għedna lin-nies jiġu għandna maħna morna ant in-nies. U llum hija okkażjoni naħseb tad-deb kien hemm ħafna li tkellmu din il-ġimgħa u qalu isma' kemm aħna kuntenti li wara dan iż-żmien diffiċli li għaddejna bħala pajjiż it-tnejn li għadda ġimgħa ilu eżatt issa. Kenna lill-Prim Ministru li ħabbar budget bħal dak sabiex il-familji, l-industriji, n-negozji tagħna jibqgħu mixjin il-qudiem. U se jkomplu jgawdu. U issa għandna opportunità tad-deb matul din il-ġimgħa sabiex irroddu xi ħaġa lura lil dan il-partit sabiex il-gvern ikompli imexxi l-qudiem din il-ħidma. U llum rajna ħafna nies ukoll Anton u nixtieq nagħmel dan il-punt u nagħlaq illi kienu rrabjati. Kienu rrabjati u tkażaw għal mod kif esponenti fih dan il-Partit Nazzjonalista, esponent u ħansemmi hawnhekk għax huwa missiġġiewi minn dan il-lokal. Irrefera għal Partit Laburista u weġġa tant u tant persuni meta għajjar lil Partit Laburista li huwa partit marid bil-kanċer. U lil dawk in-nies illi weġġaw b'dan il-kliem u lil dawn in-nies li ma jridux jerġgħu imorru lura għal din it-tip ta' politika aħna nħeġġuhom isma' komplu għajnu lill-Partit Laburista sabiex il-Partit Nazzjonalista jibqa' fil-post fejn jixraqlu, jibqa' fl-oppożizzjoni. Ċertament li weġġa nies ta' kull kulur lil Maltin kollha biex ngħidu hekk. Alex, nafri għandek ukoll qotja lill-Partit Laburista. Xi ħaġa żgħira, xi ħaġa mill-qalb il-ħadd inkomplu dil-ġimgħa nkomplu niġbru wkoll sabiex il-ħadd nagħtu donazzjoni oħra sabiex il-partit jibqa' partit b'saħħtu kif dejjem kien u kif dejjem ħassib il-finanzi tiegħu nibqgħu partit finanzjarjament sostenibbli. Xi ħaġa żgħira minn naħa tiegħek. Proset tassew minna ħatana u koll, konna din najdu li din is-sena l-2020 hija sena importanti. Apparti il-100 sena minn meta beda propju l-Partit Laburista jagħmel il-ġid f'dan il-pajjiż, ukoll din is-sena din infakru il-25 sena minn mindu ukoll imbena iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Dejjem bil-ħila tal-Maltin u l-Awċin kollha biex ngħidu kollox ukoll. Mela, ħanilqgħu magħna aktar mistiedna hawnhekk fis-Siġġiewi nilqa' miegħi issa bi pjaċir ukoll ħabib antik tiegħi lill-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes. Kif inti? Ekku, aħna nkomplu niġġeddu kif qed inti żewġ anniversarji importanti il-100 sena tal-partit u 25 sena ilu ġġeddidna wkoll anke bil-twaqqif taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u naħseb ħaġa li l-partit jiddistingwi ruħu mill-Partit Nazzjonalista, illum il-Partit Nazzjonalista għandu kriżi eżistenzjali. Aħna matul iż-żmien dejjem żammejna r-ruħ soċjali qawwija, komplejna nkunu qrib in-nies, imma fl-istess ħin dejjem konna narfu kif għandna niġġeddu politikament u biex bekk anke nibqgħu rilevanti għall-ġurnata tal-lum politikament. Jiena nħeġġeġ mhux biss il-laburisti biex jagħtu l-għajnuna tagħhom, nħeġġeġ il dawk li forsi mhux neċessarjament jaqblu magħna, imma qed jaraw il-ġid li qegħdin nagħmlu f'dal pajjiż u anke lesti anke li jagħtu l-kontribuzzjoni tagħhom biex huma jaraw partit b'saħħtu, jaraw gvern b'saħħtu li jindirizza wkoll pandemija bħal din, ikompli joħroġ anke lil Malta b'mod qawwi mill-kriżi ekonomika li għandha fuqha bħalissa d-dinja, imma finalment nkunu qegħdin bħala partit naspiraw li anke nilħqu l-aspettattivi tan-nies. Din hija donazzjoni personali minn naħa tiegħi.
Grazzi ħafna, ċertament nirringrazzjaw lill-Ministru Galdes li inaqat magħna propju hawnhekk. Grazzi immens, aħna issa ħanħalli wkoll fidejn is-Segretarju Organizzattiv William Lewis u naturalment biex tkompli tħeġġeġ anki lil dawk li qegħdin jarawna bħalissa f'xandira diretta waqt pjazza biex inkomplu niġġeddu. Ekku, infatti din is-sena kif konnet ngħidu biddilna ftit il-format ta' ġbir ta' fondi u flok tlabna l-nies jiġu għandna morna ġejna għandhom ħankunu għaddejjin din il-ġimgħa matul id-distretti kollha biex inkomplu insaħħu l-Partit Laburista. Ovvjament għalkemm qegħdin fil-gvern il-ħidma tkompli u għandna bżonn il-finanzji tan-nies. Għaddejna minn 3 battalji kbar minn Novembru, ġifieri l-ewwel kellna l-kriżi li kellna u li waslitna għal bdil fil-mexxej u mbagħad kellna l-elezzjoni tal-mexxej u mbagħad kif ħriġna minnha wasalna għal COVID. Waħda minnhom biss ukoll il-Partit Nazzjonalista ara fiex ġabithom, ġifieri għamluha qabilna l-elezzjoni tal-mexxej u għadhom imkisrin. Aħna mill-ewwel ħriġna b'saħħitna tħanna l-kriżi tal-pandemija li issa wasalna fit-tmiem tagħha u komplejna nuru kemm aħna b'saħħitna bħala poplu, bħala gvern u qed nieħdu r-riżultat. Dan huwa biss bis-saħħa tal-Partit Laburista. Jiġifieri tlaqna mill-Partit Laburista, ħejjejna dak li rridu naħdmu fuqu u l-gvern qed iwettqu. U dan issa jasal fil-but tan-nies. Għall-lavori għaddejna minn pandemija għadna kif rajna minn budget ta' 900 miljun. Jiġifieri ejja għejnu lill-Partit Laburista biex il-Partit Laburista ikompli jaħdem għalikom u jkompli wassal il-ġejt fil-but tagħkom. Għal daqstant nitlob illi sa nhar il-ħadd tkomplu tgħinu bid-donazzjonijiet żgħar tagħkom lill-Partit Laburista. Tibżax. Mela, grazzi lil William Lewis, issanna l-Segretarja tal-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista għadha fil-bidu biex ngħidu hekk tal-ħidma tagħha, imma ċertament li qed tagħmel ħafna u ħafna xogħol bris il-partit. Għandna lil Catherine Fenek li minnaħa tagħha wkoll tagħti messaġġ għall-okkażjoni. Anka li laqtet il-Covid ġifieri. Inħeġġeġ lil kulħadd sabiex jagħti l-kontribut tiegħu. Il-Partit Laburista huwa tassew il-partit tan-nies, il-partit tal-ħaddiema. Nixtieq nieħu l-opportunità sabiex nirringrazzja lill-kumitati lokali kollha. Il-kumitati lokali huma għal-qalbi ħafna, nemmen li huma s-sisien tal-Partit Laburista u x-xogħol li jagħmlu huma indispensabbli ma nistgħux qas nikkalkulaw ix-xogħol kbir li jagħmlu fil-kumitati lokali u distrettwali u għal daqstant nirringrazzja lilhom l-attivisti u l-volontarji kollha. Dan huwa kien żmien diffiċli fejn tlabnihom sabiex imorru għand in-nies u jiġbru donazzjonijiet. Nkompli nħeġġeġ lin-nies sabiex iċemplu u jagħtu donazzjonijiet tagħhom għandna sa nhar il-ħadd sabiex dan il-partit jibqa' l-għażla naturali tal-poplu Malti wawġi kollu. Grazzi. Grazzi ħafna lilek u sa ukoll għandna magħna lil Dominic Grek li huwa chairperson tal-Fondazzjoni Idejatna fuq il-Fondazzjoni wkoll tagħmel ħafna ġid f'pajjiżna biex ngħidu hekk. Fidejk. Grazzi ħafna Anton, grazzi lilkom siġġuin il-lejla il-qajtu s-sejħa propju tal-Partit Laburista. Il-Partit Laburista huwa il-Partit tan-nies u din is-sena palma qal sieħbi William iddeċidejna illi nbidlu xi ftit il-format ta' din propju l-attività. U iddeċidejna illi anke wkoll fi żminijiet li huma ta' sfida nersqu iktar fil-komunitajiet tagħna, fil-pjazzett tal-irħula tagħna, aħna hawnhekk għandna siġġuin kburin bil-pjazza li għandna u qegħdin hawnhekk propju biex anke wkoll bil-preżenza tiegħu il-Partit Laburista juri sinjal ta' solidarjetà u anke wkoll ringrazzjament għall-appoġġ li anke wkoll il-Partit Laburista igawdi fis-siġġiewi llum. Jiena wkoll apparti li jiena membru fl-amministrazzjoni u chairman tal-Fondazzjoni Idejat, jiena wkoll rappreżentant fil-Kunsill Lokali. Illum is-siġġiewi għandu kunsill maġġoranza Laburista. Gburi li naħdem ma' tim ma' sħabi mod speċjali ma' Kirsten Sant, is-Sindku, ma' Rodien Haber u ma' Adrian Farrugia, illi l-kol flimkien qed nagħtu s-sem tagħna sabiex il-lokalità tas-Siġġiewi
ikolla tmexxija li xirqilha. U naħseb li dan b'ħidma u b'sagrifiċċju qegħdin propju nilħqu wkoll dan l-iskop. Jiena l-appell tiegħi bħalma kien ta' sħabi huwa illi l-Partit Laburista llum huwa l-aqwa u l-ikbar forza politika fil-pajjiż. Però ma jfissirx illi m'għandniex bżonn l-appoġġ ta' kull wieħed u waħda minnkom. Illum l-ispejjeż biex tmexxi partit politiku huma kbar immens u għaldaqstant l-appell tagħna huwa illi mill-ftit li nistgħu bħalma kienet dejjem is-sejħa tal-Partit Laburista, mill-ftit tagħkom napprezzaw dawk li tistgħu tagħmlu magħna. Nifhmu wkoll iċ-ċirkostanzi ta' min forsi f'dawn iż-żminijiet qed iħoss anke wkoll il-peace u dan nifhmuh. Però l-Partit Laburista jibqa' il-partit bir-ruħ soċjali illi jifhem is-sitwazzjoni ta' kull wieħed u waħda minnkom. Ejjew ilkoll anke wkoll f'kuntest li dis-sena l-Partit Laburista qiegħed jiċċelebra il-100 sena anniversarju tiegħu. Ejjew nagħtu sinjal b'saħħtu, il-Partit Laburista immexxi mill-mexxej tagħna u Prim Ministru Robert Abela natuh l-appoġġ kollu tagħna sabiex dal-pajjiż ikompli għal ħafna aktar snin imexxi lil pajjiżna u jkun ta' kontribut lejn is-soċjetà Maltija. Grazzi mill-ġdid lilkom li qegħdin hawnhekk magħna. Ħajlilkom li kontu magħna propju hawnhekk lill-uffiċjali, il-membri kollha ta' Sid Distrett li taw is-sem tagħhom propju waqt din ix-xandira diretta waqt il-programm speċjali llum ta' pjazza. Illum żorna l-ewwel distrett u żorna wkoll is-Sid Distrett. Għada aktar distretti għada nħeġġukom għal aktar kollegamenti waqt il-programm Pjazza. Min naħa tiegħi inċedi kollox lilek Karl għal kumplament tal-programm Pjazza tal-lum. Il-lejli tajjeb. Grazzi ħafna lil Anton Falzon, grazzi lill-amministrazzjoni tal-partit, grazzi għal dawn il-filmati sbieħ ħafna li qed jaslulkom fid-djar tagħkom live. Dak huwa drone fuq il-raħal sabiħ u pittoresk ta' Siġġiewi. Grazzi lilkom tal-kontribuzzjonijiet tagħkom fuq l-iskreens tagħkom qed jidhru wkoll in-numri tat-telefon li għandkom iċċempru biex tagħtu donazzjonijiet tagħkom bris il-Partit Laburista. Qabel ma mmur għal mument ta' pariri kummerċjali, xtaqt nurikom min huma il-mistednin li għandna il-lejla wara li kellna l-ewwel setta mistednin. Għandi lill-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli u l-Segretarju Parlamentari Alex Muscat. Grazzi tal-li kontu magħna. Kolkom ftit paċenzja ftit, pariri kummerċjali niġu għandkom u hemm ma nafx ma kamera għandi. Di. Għandna wkoll kummentarju politiku qasir imma ħajweġġa ta' tibqgħu magħna. Partit li għandu kanser. Tista' ħafna treatment u tagħmel ħafna affarijiet imma marit. Partit marit. Kull ħaġġi id-drogat. Kull ħaġġi il-loppjat. Il-mexxejja tan-nies ukoll huma drogati. Kanser. Partit marit. Drogat. Maratona ġbir ta' fondi. Għal donazzjoni ta' 15 euro ċempel fuq 5170 2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċempel fuq 5180 2036. Għal donazzjoni ta' 50 euro ċempel fuq 5190 2060. Jew SMS b'donazzjoni ta' 6 euro u 99 ċentesmu fuq 5061 8900. Tistaw wkoll iċċempel fuq il-Pledge Line fuq 2124 2620. Fissem il-Partit Laburista ngħidulek grazzi. Meta ma nżommux distanza adekwata minn xulxin, il-virus tal-COVID-19 jinxteret b'mod drammatiku. Meta nżommu distanza ta' mill-inqas 2 metri bejnietna, ir-rata tal-imxija tal-virus tonqos ħafna. Jekk il-COVID-19 timxix jew le, jiddependi minnek. Waqqaf l-imxija tal-virus. Żomm id-distanza minn nies oħra. Don't let hay fever cloud your summer. Claritin gives you fast 24-hour relief from allergies without making you drowsy. Claritin, the world's #1 allergy brand, contains loratadine. Please seek further advice from your doctor or pharmacist. Read the instructions carefully. Confidence. Attention to detail. Perfection. It's not what's on the outside that defines a champion. It's what's on the inside. Like a Magniflex mattress, inside there is experience, craftsmanship, Italian passion.
That's why Gigi Buffon and Magniflex have chosen to work together. Magniflex. Sleep is life's greatest pleasure. Exclusively available at Dino Fino Home. Nintroduċu l-Eco Hive Recycling, impjant li se jagħmel użu aħjar mill-materjali riċiklati u bekk ingħataw ħajja ġdida. Eco Hive Recycling, be responsible. Exclusively available at Dino Fino Home. Jien, bħalek, qed ngħix rutina ġdida. Qed inlaħħaq. Matter working mid-dar homeschooling ma' tfal nagħmel xirja online nlesti li l-familja nżomm il-kelb attiv nżomm kuntatt ma' min uħsib li nifsi wkoll. Anke ngħidhom naqta' nifsi. Imnalla nibda l-ġurnata bil-Berokka. Tgħinni għall-enerġija u l-performance mentali. Berokka tgħinek tagħti prestazzjoni aħjar matul il-ġurnata tiegħek biex tieħu l-aktar li tista' mill-ġurnata u jkollok ġurnata verament tajba. Berokka. You, but on a really good day. Berokka tinxtara minant l-ispiżjar. Introducing Eco Hive Recycling, a processing plant that will make better use of recycled materials and help give them a new life. Eco Hive Recycling. Be responsible. The Talbot & Bonds Gourmet Burger menu is available for delivery with Bolt Food. Enjoy our famously delicious burgers in the comfort of your home. Red El Mar, frott il-baħar b'toma unika għal kull staġun, f'kontenituri faċli biex jinfetħu. Red El Mar, frott il-baħar ta' kwalità superjuri għal kulħadd. U partit li għandu kanser. Tista' ħafna treatment u tagħmel ħafna affarijiet imma marit. Partit marit. Kulħadd ġie iddrogat. Kulħadd ġie illoppjat. Il-mexxejja tan-nies ukoll huma drogati. Kanser. Partit marit. Drogat. Maratona ġbir ta' fondi. Għal donazzjoni ta' 15 euro, ċempel fuq 5170 2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro, ċempel fuq 5180 2036. Għal donazzjoni ta' 50 euro, ċempel fuq 5190 2060. Jew SMS b'donazzjoni ta' 6 euro u 99 ċentesmu fuq 5061 8900. Tistaw wkoll iċċempel fuq il-Pledge Line fuq 2124 2620. Fissem il-Partit Laburista ngħidulek grazzi. Mela merba lura qegħdin hawnhekk mal-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli u Segretarju Parlamentari Alex Muscat. Smajna l-promozzjoni biex nħeġġu lin-nies biex iċemplu, smajna siltiet minn dak li qal Luis Gallia il-bieraħ fuq Net Television. Giulia, reazzjoni tiegħek? Kontenta li nkun laburista, kontenta li kolli l-kanċer u naffaċċja il-marda b'dinjità, milli ħajti kollha nibqa' timbrata bl-iskandlu ta' xi part-time farmer. U naqaf hemmhekk. Naħseb dak il-kliem għalija disgustanti, disrispett kbir lejn il-mejjiet ta' familji li fis-silenzju ta' darhom qegħdin jgħaddu minn din l-esperjenza ta' dbatija. U hemm ħafna familji li għaddejjin minn din dbatija meta kellna sitwazzjonijiet ta' tfal illi fil-jiem li għaddew kellna l-funeral tagħhom tal-mistħija. U jiena nistenna, Karl, li l-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista l-kap tal-oppożizzjoni jekk verament aħna qalbna tħabbat fil-post tajjeb jitolbu apoloġija u jistmerru il-kummenti li għadda Luis Gallia. Biex nieħdu lezzjonijiet bħal dawn li jibatuna lura għal żmien id-dinożawri ta' snin 80, jiena għalija baqgħu imkaħlin fl-istess pożizzjoni dan nies ma talmux. Alex. ċara, Karl, kemm huwa kliem insensittiv, kemm huwa kliem inġust ma' kull min miss ma' din il-marda. Hija tal-mistħija kif qalet Giulia li inti tasal tuża dan it-tip ta' diskors fuq iktar minn nofs l-elettorat Malti. Ġda, Luis Gallia kellu l-ardir illi iktar minn nofs l-elettorat Malti jgħidu li huwa poplu marit.
Inti meta tajjar il-partit fil-gvern, tajjar il-gvern. U mexxejja politiċi drogati. Politiċi drogati, inti qed tajjar lil kull min ta' il-fiduċja tiegħu lil dak il-gvern li hija l-maġġoranza qawwija ta' Malta. Mela inti li qed tasal f'dak il-livell illi tajjar il-dawk il-persuni kollha morda fejn tittasal iktar. U jiena id-dispjaċir tiegħi dan mhux xi ħaġa li tieħu pjaċir tiġi tgħidu. Illi Partit Nazzjonalista iktar ma qed jgħaddi żmien, iktar qed juri kemm mhux kapaċi jinbidel, qed jipprova jibdel l-emblema, jipprova jibdel l-image. Mhux kapaċi jinbidel il-Partit Nazzjonalista u qed juri vera qalbu fejn tħabbat. U għalhekk il-ġbir ta' fondi li qed jagħmel il-Partit Laburista bħalissa huwa importanti iktar ma qatt qabel, għax finalment il-Partit Laburista jaħdem bil-flus li jiġbor minn kull min jissapportja il-Partit Laburista. Minn il-Partit Laburista kieku ma hemmx Partit Laburista fil-gvern. Ma hemmx dan il-gvern li ilu jagħmel il-ġid għal dan l-aħħar 7 snin. Il-gvern twilet mill-partit illum il-ġurnata. Dik ma nistgħu ninsewwa qatt. Huma distinti minn xulxin, però kien il-Partit Laburista illi wassal biex illum għandna jiena ngħidha bla tlaqli l-aqwa gvern illi Malta qattrat. Dik hija fil-verità. Il-ġid kollu li gawdew minnu il-poplu Malti u Awċi minkejja t-tajjir li qed jgħid. U l-bsatem fir-roti. U minkejja l-bsatem fir-roti huwa tal-aġeb huwa ta' għajb illi kollok esponent ewlieni għal ġieħna tal-Partit Nazzjonalista illi jitkellem hekk fuq iktar mill-maġġoranza tal-poplu Malti. U il-klassiżmu u il-mod dispreġattiv kif nitkellmu lejn iż-żgħir. Aħna għadna kemm ġejjin lista mill-Parlament, Karl. U tisma' lil paladini tal-Partit Nazzjonalista uħut minnhom eletti mis-6 distret fejn konna qed nagħmlu l-ġbir ta' fondi ftit tal-ħin ilu li kienu qed joħduha kontra s-Segretarju Parlamentari Rodri Galdes fejn dawn il-Ministru Rodri Galdes fejn dawn qed jitajru magħna għaliex qed nagħmlu housing soċjali. Din il-politika li intom temnu fiha. Jiġifieri verament meta aħna qegħdin ninvestu fiż-żgħir. Mbagħad jgħidulek li ma sar xejn fil-housing. Bil-proġetti tagħna tafx qalulna fil-Parlament għax bima joffordjax li jixtri d-dar tiegħu jew li tikriw allura l-gvern qed jagħtina il-housing għal min familji li ma jistgħux jaslu huma waħedhom qed jgħirukom qed jgħirukom li intom nies illi xi ħadd morru toqgħodu f'dil blokka ta' appartamenti ħadd tagħmlu miżbla għax iż-żibel ħatarmu qudiem l-appartamenti, ħadd niċsu l-irħula, ħadd niċsu s-siġġiela għalunna. Dan xandalulkom da. Dawn huma n-nies, dawn huma l-valuri Kristjani li tant ħabbat fuq u sidru il-Partit Nazzjonalista u jiena meta nara din l-attitudni. U meta nisma' dawn il-kummenti kif semgħuhom l-eluf tal-laburisti fil-verità Karl u anke nies illi mhux dejjem xejru l-bandiera tal-Partit Laburista imma għandhom moħħ biex janalizzaw. Dawn huma nies li bl-attitudni tagħhom qed ikomplu jbedu lil-nies mill-Partit Nazzjonalista. Mela, fuq l-iskins tagħkom qed taraw mhux biss in-numru tat-telefon iżda kontu taraw tieqa oħra fejn kien hemm ukoll sindki li qegħdin iwieġbu telefonati tagħkom li hemm ukoll in-numri abbinati mal-ammont ta' flus li għandkom tagħtu donazzjoni tagħkom. Hemm ukoll Noel Camilleri sa niġi għalih minn hawn ftit ieħor għaliex a propositu ta' Lewis Gallia li rajna dawk il-siltiet xokkanti għal ħafna affarijiet oħrajn il-bira fil-ħodu, ħanaqleb fuq il-kamera l-oħra. Tista' direttur, jekk jogħġbok, ħanaqleb fuq il-kamera numru 1. Għaliex Lewis Gallia il-bira tkellem rigward min huma l-partitari nazzjonalisti. Ħa nisimgħu. Il-Partit Nazzjonalista dejjem kien partit fejn il-membri tiegħu kienu ġelużi għall-opinjoni tagħhom. Tista' tkun opinjoni ma taqbilx ma tal-kap, ma taqbilx ma tas-segretarju ġenerali, ma taqbilx ma ta' imma dejjem il-kapijiet dejjem inkoraġġixxew il-membri illi ma jkunux bħal ta' bendu. Biex ma tkunux bħal ta' bendu. Tkellmu b'lealtà imma. B'lealtà. B'mod korrett. Ok. Issa, li nesa Lewis Gallia li ftit ta' xurilu kellu jkunu illi mur fuq net ta' fem illi dawk l-istess li qed jgħid ma tkunux bħal ta' bendu, tkellmu b'lealtà, tkellmu b'mod illi anke jekk ma tkunux taqblu mal-kap jew mas-segretarju ġenerali, għalilhom hekk. Ndaqqu in-nisbina meta sa nindunaw. U żid magħha.
Tiddejqux, titħawdux, titmasħnux. Importanti li niftemu u niftemu bil-kalma. Kalma, Imma semma fuq telefon mbagħad. Dal-ħafna diskors li kien qed isir fil-kuruturi, fl-irkejjen, fil-gazzetti, fuq is-social media, bejnietna, f'telefonati illi jsiru waqt programmi, ma wasluna imkien ħlief biex iżżerżaqna iktar l-isfel. Prosit. Issa, Luis Gallia, għalkemm għandu ċertu età, għaw min jgħidu d-dinosauru fil-politika, però jaf x'inhi l-medja soċjali u x'hekk, Dottor Gallia. Minħabba social media hemm iċ-ċans li jkun hemm ħafna miżinformazzjoni illi joħorġu affarijiet illi jkunu għadhom bl-ebda mod huma maturi u allura ma jinftemux tajjeb. Ma jinftemux tajjeb il-policies li qed iħabbar il-Partit Nazzjonalista, però għal darb'oħra jerġa' jitkellem fuqha. Fejn sansibu li hemm min qed jagħmel jikkummenta u jajjar u jitsika u jattakka li sħabna stess fil-partit bla razan, danna sankellmuh, l-ewwel sankellmuh bil-kelma tajba, jekk ma jismax bil-kelma tajba, ikollu jisma' bil-metodu tad-disciplina. Ta' xi tfisser dik? Għal dak li għadek kif għadt inti l-bieraħ li l-eluf ta' Maltin li semgħu id-diskors tiegħek fejn għajjartom bil-kanser. Dan ifisser li inti missek tidher u timbotta disciplina tal-partit tiegħek stess. Dak il-partit li jien trid tirriforma x'tirriforma. Laqqas irriformajtu lilkom infuskom biex taċċettaw kap, għaseb wara kemm ħadd tirriformaw. Għas-servizz tagħkom, supermarket please xirja, kemm bettu xirjiet, biex issa minn għalikom li aħna emminnikom minn għalikom li Arrigo qal li l-pjaga tal-finanzi solvejni għax solvejtu. Id-dinja kollha reċessjoni u intom għalaj birek minn frarlaw. Meta Clyde Poli ħabbar li kien 34 miljun euro dejn, ġejtu sostenibli. Stelletu the Marines. Li-tawla fitiħor. U partit li għandu kanser. Tista' ħafna treatment u tagħmel ħafna affarijiet, imma marit. Partit marit. Kulħadd ġie iddrogat. Kulħadd ġie illoppjat. Il-mexxejja tan-nies ukoll huma drogati. Kanser, partit marit, drogat. Maratona ġbir ta' fondi. Għal donazzjoni ta' 15 euro ċempel fuq 5170 2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċempel fuq 5180 2036. Għal donazzjoni ta' 50 euro ċempel fuq 5190 2060. Jew SMS b'donazzjoni ta' 6 euro u 99 ċentesmu fuq 5061 8900. Tistgħu wkoll iċċempel fuq il-Pledge Line fuq 2124 2620. Fissem il-Partit Laburista ngħidulek grazzi. Dan tiegħek. Ħallejtu warajk fuq ix-xatt loqom ta' sigaretti. Boros tal-plastik. Stiros u pożati. Bżieżoq. Tazzi tal-ġelat. Kollha b'xi mod jew ieħor qegħdin nużaw single-use plastic. Hemm bżonn li ma tibqgħux tħammġu l-ibra tagħna għax minflok ħut fil-baħar se nispiċċaw bil-plastik erba' tiem oħra. Ejja naraw se nagħmlu. Ejja ngħidu le għall-plastik. Għamilha għalija. U għalija. Ejja nkunu soluzzjoni. Mhux il-problema. Ejja nsalvaw il-baħar tagħna. ċertu ikel wassal għal qaċ tużejjed fl-stonku li jista' jikkawża indiġestjoni jew ħruq ta' stonku. Reni jibdel qaċ tużejjed fl-ilma u sustanzi naturali oħra. Reni, soluzzjoni effettiva għal ħruq ta' stonku u indiġestjoni. Il-prodotti Reni huma mediċina. Dejjem ara l-fuljett u saqsi t-tabib jew spiżjar tiegħek għal aktar pariri. Dan huwa l-istaġun ideali għas salads u barbecues. Kun jispeċjalizzaw f'salad dressing u sauces. Ir-range ta' salad dressings ta' Kun hija varjata biex bekk kull salad li nipprepara tkun interessanti u ta' palat. Kun għandhom ukoll varjetà differenti ta' sauces, mustarda u ħall. Ma Kun żgur li ser issib it-toma favorita tiegħek. Kun. Blue Elephant Restaurants. Delicious royal Thai cuisine in the comfort of your home. Is-sigriet għall-ikla perfetta hija toma tajba u varjetà. Made for meat sauces huma sauces spirati minn tomit minn madwar id-dinja, magħmulin minn ingredjenti mill-aqwa u skont riċetti tradizzjonali. Made for meat jikkreaw dik it-toma speċjali fil-platt, it-taħlita perfetta għal mal-laħam favorit tiegħek. Made for meat. Provhom.
The line that separates victory from defeat can be very thin. When Gigi Buffon stretches to make a save, every inch can make a difference. MagniStretch, the patented mattress with incline support zones to relax and decompress your spine. MagniFlex, sleep is life's greatest pleasure. Exclusively available at Dino Fino Home. You can't be with your loved ones, but you can send them love. Order 1 for All gift vouchers online and we'll deliver. oneforall.mt. Stay safe. Vouchers have been extended by 6 months, making them valid for 2 years. Isa hej, xanna hemm? Iba dik, komda ta' vera, niċċaqlaq ftitu fit-tlajja u hekk tejni. Parking mhux problema u ħadd 400 euro minn Transport Malta biex trajta. Bellezza. Hawn x'inhu ġej, mela għal-miliet wasal kmieni jew? Aw ħassu li kwart minnu Transport Malta x'tal-elettriku. Impressjonani r-range landu. Dak Patrick. Ejsa hej, kulħadd qed jeqleb għall-elettriku hawn. Daqshekk ħatajruni bil-karretta. X'qabża dik? Għajdli kemm ninfaddal. Ma ġidni tajba. Ħadd 7,000 euro minn Transport Malta. 1,000 euro minnu għax neħħejt il-karretta. Daqshekk rajni għall-karretta jiġifieri? Daqshekk. Isma', qed inħossni naqta' lura ta' kif inhi din li kulħadd ġab il-flus minn Transport Malta. Mela. Ċempel